Dawn għandhom fiduċja fl-istazzjon F Living Channel, Menrad Eyewear San Juan, Casa Completa Hattart, Tesor Gioielleria Luqa, Comfortec Mosta, Maġi Arredamenti Luqa, MRCD Ormi Lija u Clean, Extreme Trading bil-prodotti tax-xahar Angel, Calbros Limited Birkirkara, Park Tower Santa Venera u San Ġiljan, Omaiko Beddings and More, Ormi, San Juan u l-Melliħa, The Resin and Membrane Center, Santa Venera, In-House Butchers, Park Tower Santa Venera u San Ġiljan, Construct Furniture, Luqa, Top Brands, il-Belt, il-Hamrun, Raħal ġdid Mosta u Buġibba, E-Box, More Than Just TV, Atlantic Water Heaters, ITC, Blat Albajda, St. James Hospital, Sliema, Burmarrat, Zabbar, Gozo Bat and Ceramic, AAA, Luqa, EMS, Alpanelli Solari, Tronics, Electronics, Ormi, Waitself Malta, FSWS, Fundazzjoni għal-ħarsin Soċjali, Simon Estate Agency, Naxxar u l-Belt, Sidrok, il-Gżira, Revive Aesthetic, Żurrieq, Pitch 16, Marsa Xlok, Jacob Limited, Solar Tech, ISS, Imriħel, Savina Dental Clinic, Luqa u Victoria Għawdex, PTR Marine, Rabat. Natukom merħba u nilqawkom mill-ġdid għal edizzjoni oħra speċjali tal-programm F Living Show għallum il-ġimgħa il-11 jum mix-xahar ta' Diċembru is-sena 2020. Min hawn u ftit tal-ħin ieħor inwaslulkom il-messaġġ pożittiv grazzi dejjem lil Way of Living. Kollegament telefoniku viżiv mal-kamra tal-aħbarijiet ta' stradarjali.com fejn inwaslulkom aktar aħbarijiet kemm lokali kif ukoll dawk internazzjonali. L-ewwel mistiedna llum fil-parti ta' diskussjoni l-avukat Dr. Xerrin Mizzi, fejn flimkien magħha sejrin niddiskutu dwar l-emendi fil-liġi tad-divorzju. Aktar tard għandu jingħaqad magħna il-professur Albert Fenek. Din hija sezzjoni li hija opportunità għat-telespettaturi tagħna li jistgħu jikkuntattjawna u jkellmuna u jsaqsu d-domandi tagħhom personalment il-profs Fenek innifsu permezz tal-linji telefoniċi. Tixrobx u s-suq. Il-kampanja għal dawn iż-żminijiet tas-sena. M'għandek qatt is-suq meta tkun xurban. Dan huwa s-suġġett li sejrin nitkellmu mill-Fundazzjoni Ħarsin Soċjali Mike Orland. Aktar tard għandu jingħaqad magħna it-tabib Frank Portelli. Fejn flimkien miegħu se nkomplu intukom l-opportunità li saqsu id-domandi tagħkom viżavi il-vaċċin tal-COVID-19. U illum ukoll sejrin inkomplu ntukom aktar informazzjoni dwar l-atrite. Grazzi dejjem lil Dr. Frank Farrugia li għandu jingħaqad magħna aktar tard. Dan u aktar illum waqt il-programm F Living Show. Grazzi ħbieb illi qegħdin tagħżlu lilna. Komplu għajnuna għaliex bis-saħħa tagħkom dan l-istazzjon u l-programm F Living Show qiegħed kull ma jmur jikber u jissaħħaħ. Nawguralkom divertiment, informazzjoni u fuq kollox edukazzjoni. Il-festi tajba ħbiepu grazzi li joġobkom tinaqdu miħaj maħna għal-din l-edizzjoni oħra speċjali tal-program tagħna F Living Show il-lum għanna tiġa 11
minn dan ix-xahar ta' Diċembru. U fil-fatt ftit jiem oħra niċċelebraw il-miliet u anki wkoll tmiem din is-sena u bidu ta' sena ġdida. Temperatura fil-Gżejjer Maltin huwa ġin 17 grad Celsius l-inqas matul il-lejl mistennija tinżel għal 13 grad Celsius kesħa u ġwera. X'tistenna insomma f'dawn iż-żminijiet tas-sena ninsabu f'Diċembru, ix-xitwa llum ukoll fil-għodu f'ħafna inħawi madwar Malta għawdex bdiet tagħmel ħafna xita llum ħajkollna aktar rieħ u fil-fatt ir-rieħ huwa forzi sa 5 l-6. Il-ħagġukom biex tibqaw magħna li għandna program kif innu tajtu anki wkoll fl-introduzzjoni, għandna program interessanti ħafna ħajkonna varji suġġetti fuq xiex niddiskutu, imma dejjem infakkarkom illi il-parteċipazzjoni tiegħek tagħkom l-eżista l-ispettaturi tagħna hija meħtieġa neċessarja bżonjuża ħalli tkomplu tħawru l-programm u tagħmluh aktar interessanti bil-mistoqsijiet intelligenti tagħkom. Għalhekk ħanħeġġek biex minnu fih tibda tibgħat il-messaġġ fuq 9970741 tistgħu wkoll tibgħatu xi ritratti, tistgħu tibgħatu l-messaġġi kemm fuq WhatsApp jew inkella fuq is-sistema tradizzjonali ta' l-SMS. Tistgħu titlu wkoll fuq il-paġna tagħna ta' Facebook li hija mifquqa b'informazzjoni u anki wkoll ħafna messaġġi ta' kumplimenti tagħkom it-telespettaturi tagħna. Faċilment ukoll tistgħu iċċemplulna f'xandira diretta fuq 3755 600 600. Min hawn u ftit tal-ħin ieħor sejjer narrafkom dwar l-aħbarijiet kemm lokali kif ukoll dawk internazzjonali grazzi dejjem lill-stradarjali.com. Immedjatament wara nagħmlu kuntatt mal-ewwel mistiedna tiegħi l-avukat Dr. Xeri Mizzi fejn illum ħan iddiskutu dwar il-liġi li qed tiġi proposta u mill-lider sejra tgħaddi mill-Parlament tagħna dwar il-liġi tad-divorzju. Kulħadd jaf illi fl-2011 jekk minister żball kien hawn ir-referendum il-divorzju għadda f'pajjiżna, però kien hemm ċertu restrizzjonijiet illi persuni koppja jridu jkunu ilhom separati 4 snin biex mbagħad japplikaw għad-divorzju. Fil-fatt issa milli jidher sejra tinżel għal sena, ma ħanitkellmu dwar dan flimkien ma' Dr. Xeri Mizzi li żgur mhux forsi hija aktar mitħla ta' dan is-suġġett. Ħanħeġġeġ lilek biex tipparteċipa xi huwa importanti li ssaqsu wkoll id-domandi tagħkom. Aktar tard imbagħad il-Professur Albert Fenn ikun ibqgħu għaddejjin b'aktar mistiedna fosthom ukoll it-tabib Frank Portelli u t-tabib anki wkoll Frank Farrugia illum magħna. Ħanitkellmu wkoll ma' Frank Orland fejn ħan iddiskutu dwar il-persuni li joħorġu, jiddevertu, jixorbu, imma mbagħad isewqu. U tafu x'jiġri meta persuna jkun xurban ma jkunx 100% san u għazgur mhux forsi ma jkunx adattat il-juża il-vettura tiegħu. U ħantukom daqsxejn informazzjoni fuq dan is-suġġett. Il-ħin preċiż huwa s-sija u kważi 12 il-minuta ninsabu f'xandira diretta inħeġġek biex tibqa' magħna ħalli issa ngħaddu għall-aħbarijiet kemm lokali kif ukoll dawk internazzjonali. Stradarjali.com. L-aħbarijiet tal-lum kemm lokali u dawk internazzjonali, stradarjali.com. U fil-fatt ħanħeġġek biex tidħol fuq stradarjali.com għaliex hija sit elettroniku interessanti ħafna fejn bla dubta xejn ħasibu aħbarijiet kemm lokali kif ukoll dawk internazzjonali aħbarijiet b'differenza. U l-ewwel aħbar li xtaqt illi proprju waslilkom huwa dwar xarba tal-kafe illi qed jgħidulna hawnhekk stradarjali.com tixorbux dan il-kafe partikolari minħabba illi għandu xi tip ta' deterġent ġo fih, jidher illi forsi fejn kien maħżun ma kienx maħżum kif suppost, għalhekk huwa importanti illi anka intom it-telespettaturi segwu dawn it-tip ta' istruzzjonijiet illi joħorġu l-awtoritajiet biex propju inkunu nistgħu anki aħna nwasslu din l-informazzjoni lit-telespettaturi tagħna. U fil-fatt ħankomplu naraw aktar aħbarijiet u fil-fatt issa ħanaddu ħalli naraw daqsxejn. Iva, dolodu kien hemm jidher incident eżattament fit-triq Valletta fil-Mosta, Valletta Road, van jaħbad farblu u jawġu u dan ifisser illi ikkawża ħafna traffiku propju f'dawk l-inħawi u għalhekk żguru mhux forsi minn hawnhekk ħan nagħmlu appell. L-appell mhux biex ma tgħaddux minn hemm, imma apparti illi wieħed jevita dawn l-inħawi, wieħed ukoll
irrid joqgħod attent kif isuq, speċjalment meta tagħmel ix-xita. U dan huwa l-appell tagħna, aħna u Malta m'għandniex xi distanzi twal, ma tagħmilx differenza 5 minuti, 10 minuti l-hemm u l-hawn, allura wieħed għandu ukoll isuq b'mod aktar kawtel. Tiżdied il-lista oranġo għal passiġġieri lej Malta. Mela, dawk il-passiġġieri illi sejrin jiġu Malta wieħed irid joqgħod għal restrizzjonijiet illi pajjiżna għandu. Kulħadd jaf illi llum il-ġurnata l-awtoritajiet tagħna qegħdin jipproteġu lil pajjiżna billi dawn in-nies illi jkunu ġejjin minn barra minn xtutna iridu jippreżentaw anki wkoll ċertifikat illi huma COVID free u hemm ukoll l-ittestjar propju ġewwa l-Ajruport Internazzjonali ta' Ħalluqa. Aħbar ta' nikiet illi għaliex imut Anġlu Vella wieħed mill-aħħar residenti f'Kemuna. Jiena kelli x-xorti li ma' Anġlu ntqajt snin ilu. Intqajt koinċidenza għaliex kont qiegħed propju vakanza fil-ħotel ta' Kemuna u niftakar qbadt u mxejna ftitek u nara raġel u kien arafna insomma għaliex arafna minħabba li dak iż-żmien konna qed nagħmlu il-One Star Hotel u konna spiċċajna mill-ipokriti u allura għarafna u ġifuqna tinsemmi snin ilu. Anġlu kien marit bil-klewi u kien jitla fil-gżira u ċija kważi darbtej u tliet darbiet. Ma xtaqx imur għawdex jgħix għaliex qal illi qatt ma jista' jħalli l-gżira fejn twilet u trabba għal daw l-aħħar tista' tgħid 70 sena. U allura nagħtu t-tislija u l-omor lill-familjari ta' Anġlu. Kien maħbub ħafna, il-fatt kien magħruf aktar bħala Anġlu ta' Kemuna. Jidher illi kien hemm kunsill lokali partikolari li ma nixtieq nidħol fid-dettall, ma stradarjali.com tellat propju dill-informazzjoni il-Kunsill Lokali ma jridx jerfa' responsabilità għall-inċident illi kellha Marti. Dan qed jgħidu Daniel Brinkat, jidher li kien hemm xi inċident probabbilment xi triq u fil-fatt hemmhekk qegħdin naraw ir-ritratti. Il-problema hi li għalkemm hemm minna ħafna żviluppi f'pajjiżna żgur mhux forsi għawt diversi bankini u anki toroq li forsi jkunu maqlugħin minħabba l-kostruzzjoni li tkun għaddejja f'dik il-lokalità. U issa ħajibdew in-nies ifittxu lill-Kunsill Lokali. Jon kella il-Kunsill Lokali mbagħad irid ifittex lil minu responsabbli. Barra minn Malta dawn isiru. Però mhux aċċettabbli jiżjed illi persuna jweġġa jitla fil-mobilità tiegħu minħabba illi traskuraġi ta' ħadd ieħor li ħalli jinaf spral maqlugħ xi biċċan jama fuqu minn jaf kemm nfaqgħu tires pereżempju minħabba dawn it-traskuraġni u naħseb illi hemm bżonn li issa nibdew anki wkoll niċċaqalqu xi ftit f'dan ir-rigward. Maraw tifel il-bieraħ ta' 5 snin it-tifel weġġaw f'inċident ta' traffiku fil-gżira Awċija u allura hekk aħna inselmu lil dawn il-persuni jalla illi kollox jgħaddi wkoll b'wiċċ il-ġid. Il-bieraħ temmejt il-programm filmat xokkanti. Għalija kien filmat xokkanti meta rajna lil dak il-ġuvni illi ġie mtajjar minn karozza. U hemmhekk għandna wkoll lil dan il-ġuvni illi tkellem ma' stradarjali.com u billi jidher dan il-ġuvni dan il-żagħżugħ pjuttost illi ma ġralu xejn, tista' tgħid għal grazzja tal-la ma ġralu xejn u fil-fatt hemmhekk qed nerġgħu naraw il-filmat. U fil-fatt il-ġuvni qal l-aktar li inkwetajt għal mara illi kienet qiegħda s-suq. Tajt għall-ġaketta tiegħi il-ġuvni illi ttajjar fil-gżira hekk qed jgħid u tal-ġaketta tiegħu għalhekk kara. Jiena aktar inkwetajt għal mara li kienet qiegħda s-suq il-karozza, kienet ippanikjata ħafna, bdiet tirtod, ikkalmajta
u tajt għal-ġaketta tiegħi. Temm jgħid dan iż-żagħżugħ jidher l-inċident seħħ madwar ġimgħtejn ilu. Mhux is-sena. Dan l-inċident sar ġimgħtejn ilu, kien qiegħed jistenna fuq bus stop fil-gżira li m'għandix bankina. Ħażin. U ovvjament f'kummenti li ta' lill-porters oħrajn qal iż-żagħżugħ li kienet ħasda għalih. Intatu għal li ħareġ minn dan l-inċident mingħajr girfa tant li qam bil-wieqfa 50 sekondi u ma ħass l-ebda u ġieħ. Minkejja li ma ħass l-ebda u ġieħ kellu bżonn lajnuna medika u l-mediċi qalulu biex imur l-isptar iżda għatta bisklezzijat f'Mater Dei u l-għada marlura l-iskola. Jina minn hawnhekk inselli għal dan iż-żagħżugħ u qogħdu attenti illa li x-inċident ma tkunx taf kif isir u x-vera. U wieħed irid verament joqgħod attent. Kemm dawk li jkunu fit-triq m'għandekx qatt taqsam bl-addoġġ anki jekk hemm zebra crossing tittara illi l-karozza li ġejja qed tarak u s-sewwieq illi jkun ħajjieqaf irid joqgħod attent ukoll għall-karozza ta' warajh. Għaliex mhux l-ewwel darba li ġraw inċidenti illi l-karozza waqgħet biex persuna jaqsam. Iżda kif il-persuna tkun qiegħda taqsam u l-karozza waqgħet, il-karozza ta' wara l-karozza m'għandunax baqa' ddieħla fuq il-karozza, il-karozza ta' quddiem laqtet xorta waħda il-persuna li kien qiegħed jaqsam. Għalhekk iridu noqogħdu attenti. Għal-aktar aħbarijiet idħlu fuq din il-portal stradarjali.com għaliex verament hemm artikli interessanti. Ftit mużika kif niġu lura l-ewwel mistiedna tiegħi Dr. Sherry Mitzi, ibqaw magħna. Did he say jingle bells? Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. What is this? This is a different song, I think, okay? Maybe it's just the intro. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Excuse me, Andrea, but yes? I guess for us jingle bells might be a little more faster? Yeah, more allegro. Yeah, pick it up a little, come on. What do you mean? It was perfect. Well, let's show them what we're talking about, guys. Right. Here we go. 2, 3, 4. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. That's awful. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. See how festive that is? Dash. Okay, there it goes again. Through the snow. In a one-horse open sleigh. Boring. O'er the fields we go. Just listen. Laughing all the way. This is nice too, I mean. Bells on bobtail ring. Kermit, what's a bobtail? Making spirits rise. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight! Wow, that's a long note! That's impressive. Can you go faster? Faster, faster! Yeah, could you do it faster? I can do anything! Okay. Jingle bells, jingle bells, that's it. Jingle all the way. Ah, yes. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Yeah. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow. Dashing through the snow. In a one-horse open sleigh. In a one-horse open sleigh. Over the fields we go. Over the fields we go. Laughing all the way. There's some bobtail ring. Making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleigh song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells. Jingle bells. What happened? Jingle bells. Do you know it's hard not to like jingle this? Jingle all the way.
U ekku dik l-atmosfera sabiħa tal-Miliz, Buċelli, vuċi sabiħa. Nilqgħu magħna lill-Dr. Xerim Mizzi. Kif inti, dottoressa? All right, mill-uffiċċju llum. Kemm qed nieħu gost li qiegħda miegħi għad-diġi moħra għall-grazzja t'Alla. Kien daqsxi x-xita dolodu. On and off. Attattenta biex ma tixxarrabxu. Ma tantx inħabbel rasi, ma jiena faċli Karl, mill-qorti tal-familja l-qorti l-kbir, naddi minn taħt il-loġoġ u niġri. U tiġri. Tuża umbrella jew le? Ħafna midrabi le, għax ninsija. U nixba nixtri umbrella għal xejn, allura tajt qalbi. Bodit mhux imkien u tħallija warajk. Le, ġeneralment nakkumulhom jew kollha fil-karozza u ninsihom hemm, jew kollha l-uffiċċju, jew kollha d-dar. Ma tkun barra u tixtri oħra. Ek. Għandek xi umbrella hekk għal qalbek imma? Le, ma tbatatix każ li jkunu. Ekku. Tajdi da biex ġej x'affarijiet da bl-umbrella lo. Mela. Ma żmiena hu. Ekku. L-Ingilterra ma joħorġux bla umbrella ta' aħna u Malta ma nagħtux każ. Eżatt. U jiena ngħid il-verità. Mhux ħa noħroġ jekk tkun ix-xita mingħajr umbrella, nipprova, imma meta tkun xogħol. Ġeneralment it-tappa tkun mill-uffiċċju għall-qorti, mill-qorti għall-uffiċċju, allura mhux daqshekk tista' tippjana ftitok. U tieqaf x'imkien kafe just in case għall-emerġenza u sakemm tikkalma x-xita. Fl-2011 kien sar ir-referendum ta' divorzju. Kien hawn diskussjoni kbira fuq illum il-ġurnata. Ċoħe mur ġibna dak iż-żmien ngħidu li ħanerġgħu nemendaw il-liġi fuq id-divorzju. Kienet kontroversjali ħafna, il-pajjiż kien ma ngħidx maqsum għax fil-verità mbagħad ovvjament il-voti orew kemm in-nies ridu d-divorzju, imma kienet xi ħaġa li dak iż-żmien kienet kbira ħafna u meta tqis li fid-dinja kollha. Maħna konna, aħna u l-Filippini, jekk min jisejra żball li ma kellhomx id-divorzju. U allura kienet xi ħaġa storika li naturalment bidlet il-mentalità. Qed nerġgħu narawha issa Karle, b'dal-abbozz li qed jiġi preżentat il-Parlament, jiġifieri dan issa qed immorru pass oltre. Qed nisma' ħafna diskussjonijiet jiena jaf ikun ftit kontroversjali wkoll, għaliex ovvjament qed naraw illi il-timeline tal-erba' snin qed jittajjar, jiġifieri aħna dejjem nafu illi d-divorzju fil-każ tagħna, fil-qrati tagħna m'hemmx kwistjoni ta' tortijiet, mhux bħal ċertu ġurisdizzjonijiet u ċertu liġijiet barra minn Malta fejn inti tidħol fit-tort u tidħol x'għamilt jien u x'għamilt inti u allura għandek id-diviżjoni tal-assija bbażi tad-divorzju, però aħna għażilna divorzju mingħajr tortijiet naqbel ma' hekk għandu jkun, però mbagħad kellna l-element tal-erba' snin, issa b'dal-abbozz kif inhu ippreżentat. L-erba' snin kif nafu ħajjittajru, ġifri għandek sitwazzjoni ta' nies illi huma diġà separati legalment, distinzjoni di kif fid-draft tal-liġi, minnu separat legalment u minn mhuwiex. Minnu separat legalment, ġifri jekk jiena preżentajt, mhux ippreżentajt, iffirmajt il-kuntratt ta' separazzjoni llum, pereżempju, minn għada waħdi nista' nippreżenta rikors għal divorzju, l-istess prinċipji, m'hemmx tortijiet, m'hemmx problema ta' manteniment importanti u nista' nippreżenta mill-għada ma rridx noqgħod nistenna l-erba' snin, nista' nippreżenta mill-għada l-rikors ta' divorzju. Però mbagħad qed naraw perspettiva differenti li nemmen illi ħatejn ħafna nies. Nies illi mhumiex separati legalment, jekk jiddeċidu flimkien rikors konġunt flimkien, mela koppja mhijiex separata legalment, jiftehmu li jagħmlu d-divorzju. Jaqblu jagħmlu rikors flimkien, jistgħu basta jkunu ilhom siċċur mhux flimkien u siċċur meta għamilna xarlem xarlaw, le, jridu jkunu siċċur kontinwi, konsekuttivi u jridu jkunu fis-sena preċedenti. Jiġifieri jekk inti għamilt 5 snin żwieġ u daqamilt xar miġġilet mal-mara,
u tlaqtu mortejx għant ommok u jew xarej miġġilet mar-raġel, tlaqtu mort għant tafi, le, jridu jkunu kontinwi, jridu jkunu siċċud u jridu jkunu f'dik is-sena preċedenti flimkien jistgħu japplikaw għad-divorzju. Wol diri dan huwa pass illi ħajneħħi il-separazzjoni, il-proċess ta' separazzjoni, wol diri koppja jekk tiftija mutajt ismajni siċċur għax dita siċċur minħaj approva u ma li approva għala li jek jaqblu il-mara u il-raġel li għajdu isma aħna inna siċċur mux flimkien allura ħajmorru minnu fiħa d-divorzju jew l-ewwel xorta li jgħaddu mill-medjazzjoni mill-proċess le, ħajmorru għad-divorzju issa, way forward divorzju ħajkonna il-ħal ta' żwieġ mela aħna milna 5 snin miż-żewġin u aħna maħniġ separati legalment, aħna ħammorru għal-divorzju. U allura l-istatus tagħna ħajkun ta' nies divorzjati. Però xorta aħna ħajibdlilna il-proprjetà komuni li aħna kkumulajna f'dawk il-ħames snin. Jiġri mbagħad in-next step ħatkun id-diviżjoni mela bid-divorzju ħajkonna x-xogħlijiet tal-komunjoni tal-akwisti. Sewwa, ġifri aħna mhux ħanibqgħu iktar fi-stat ta' komunità. Però dik il-proprjetà li aħna kkumulajna mid-data ta' żwieġ sakemm ingħata d-digrit ta' divorzju tittiġi diviża. U allura mbagħad iva, jien qed nifhem illi l-qrati jew inkella biftejjin bejn il-partijiet, mela jew bil-bonarja again fil-kuntratt ta' separazzjoni ħan iddividu dak il-ġid komuni illi aħna kellna mid-data ta' żwieġ sad-data ta' d-digrit ta' divorzju. Jow bil-ftejjin, jow inkella jekk ma niftemu xiridu nitolbu l-intervent tal-qrati. Imma sadanittan tkun ħadd id-divorz diġa? Iva. Fordir inti ħadd ieħu d-divorz. U mbagħad l-affarijiet kif ħajinqasmu hekk isiru wara? Jiena qed nifhimha. Kaldina incidentalment, minn dejjem kienet xi ħaġa li fil-liġi tagħna kienet teżisti, tgħidli kif. Jekk qabel ma kenniex id-divorzju, fl-annullament. Jiena ġi li kien ikolli sitwazzjonijiet ferm ta' żmien ilu, fej pereżempju kien ikollok nies illi jingħataw l-annullament qabel ma jkollhom sentenza ta' divorzju. Qabel ma jkollhom sentenza ta' separazzjoni. U allura is-sentenza tal-annullament kienet twaqqaf il-komunjoni tal-akwisti, il-ġib, kif tajt, tbiddel l-istatus tal-persuna. Mela inti m'għadekx iktar miż-żewġ imma stirt annullat, sirt single. Jiġri inti way forward mid-deċiżjoni tal-annullament, għandek differenza fl-istatus tiegħek u kif qed ngħidu m'għandekx il-komunjoni u bella kumpanija. Però mbagħad għandek ix-xena retroattiva illi dak li inti akkumulajt fi żwieġ irid jiġi diviż again, jew bil-ftehim jew inkella bl-intervent tal-qorti. Issa ġifri dik is-sistema dejjem kellna fil-liġi tagħna ferm qabel ġifri żmien twilu qabel ma kellna d-divorzju fil-liġi tagħna kien ikollna daw is-sitwazzjonijiet ta' nies illi kienu jgħidulek pereżempju aħna ħanieħdu l-annullament jew ġibna l-annullament u allura way forward jiena m'għandix iktar komunjoni tal-akwisti mar-raġel tiegħi, m'għandix iktar obbligi legali fi żwieġ għax aħna llum aħna annullati. U il-qorti tiġi mitluba biss illi tiddividi dak il-ġid li jkun komuni qabel ma jkun hemm is-sentenza tal-annullament. Jiġifieri din is-sistema diġà kienet fil-liġi tagħna, illum qed narawha daqsxejn mhux differenza ta', imma flok li inti jġib l-annullament għax ma ninsewx Karl, mhux kulħadd għandu bażi, mhux kulħadd għandu grounds ta' annullament, jiġifieri kien ikollna sitwazzjonijiet ta' nies illi jgħidulek. Jiena ma nistax nippreżenta l-annullament għax jiena ngħid parir u ma naqax fil-parametri li trid il-liġi ta' annullament. Apparti mill-fatt ukoll illi jekk inti ħadd tippreżenta kawża ta' annullament, il-kawża ta' annullament hija bbażata fuq it-tort. Jekk inti qarraqt bija, jekk inti għamilt li hekk, jekk inti li ħbejt li, u allura dik huwa ta' detriment jiena nemmen għall-koppja għaliex jekk inti ħatressa ċertu allegazzjonijiet u ċertu provi, ovvjament qed timminimizza il-possibilità li inti tiftiehem b'mod bonarju għax ovvjament jekk aħna ħaniftehem, jekk aħna ħaniġġieldu m'aħniex ħaniftehem u mhux hekk. U allura dan abbozz tal-liġi proprjament qed iħares lejn daw is-sitwazzjonijiet fejn inti way forward qed twaqqaf komunjoni m'għandekx iktar
u ħanifokaw biss fuq dak li aħna għandna komuni mid-data ta' żwieġ sakemm jingħata d-divorzju. Vol dir għalhekk mhux qed nifhmu sew kif din il-liġi tiġi emendata, kopja immaterjali kemm tkun ilha miż-żewġa jew le? Jisna hekk qed nifhmu Karl għaliex jekk b'rikors konġunt flimkien il-partijiet li mhumiex legalment isseparati fi żmien siċċur jekk ikunu ilhom siċċur separati jistgħu jagħmlu rikors konġunt ta' divorzju. Wadri dan jiżewġu llum u jekk jiddeċiedu li ma jibqgħux flimkien irid jagħmlu siċċur oħra ma jgħixux flimkien u jitolbu għad-divorz. Hekk qed ngħid? Jien hekk qed nifhimha. Anke jiena bħalek. Issa ħallija li fil-kodiċi ċivili tagħna fil-liġi tal-familja kien hemm artiklu li inti titkun ilek miż-żewġ tal-inqas sentej biex inti titlob is-separazzjoni. Jiġifieri jiena dal-artiklu niftakru, ma nafx ikadux. Artiklu ħajwaqal il-ieħor. Eħe, ma nafx ikadux viġenti, però jekk kadu viġenti allura irid jiġi indirizzat ukoll, għax allura iva għandna dis-sitwazzjoni eżatt kif qed tgħid inti. Xi ħaġa interessanti illi l-kap tal-Oppożizzjoni Dr. Bernard Grech kien wieħed mill-persuni li dak iż-żmien fl-2011 li ma kienx mannaħa tal-iva għad-divorzju. Però llum kulħadd jaf li anki wkoll huwa mela pubblikament illi dawwar femtu minħabba l-iżmien tagħna parir anki wkoll ix-xogħol tiegħu qabel ma sar kap tal-Oppożizzjoni kien imiss ħafna ma' dawn il-ċirkustanzi u ovvjament żguru mhux forsi b'xi mod jew ieħor anki kontu tintaqgħu. Ħajli, jew konna niġġieldu fl-awli. Fil-qrati tal-familja. Fil-fatt għalhekk wasal iż-żmien illi naraw kif nindirizzaw il-weġat ta' persuni li għaddejjin mid-diffikultajiet fil-familja, speċjalment fejn jidħlu l-uliet fost oħrajn. Irridu naraw jekk għandux jagħmel sens illi koppja separata tittistenna 4 snin sakemm tapplika għad-divorzju. Jiena naħseb illi hawnhekk ovvjament naqbel ma' Dr. Bernard Grech u ma' ħafna oħrajn, inkluż anki wkoll mal-Prim Ministru u mal-Ministri u l-Kabinet tal-Gvern, illa għaliex dik kienet daqsxejn nara jiena inġusta wkoll li wieħed jistenna ta' żmien kollu, għaliex kif dejjem ngħidu jiena u inti Dr. Mizzi. Ħadd ma jieħu gost illi jissapara jew jitlob id-divorz. U diha dak il-kliem li konna nisimgħu waqt kemm ħajkun hawn iżjed nies jissaparaw. Dimmixi ċajta, dimmixi avventura, ek, ħanħdu gost, ħanamlu divorz, ħanħdu gost, ħanissaparaw, xejna fattu. Imma fl-istess ħin kienet qiegħda tkun fit-tul li tiftaħ pjaga tal-aqa, terġi tiftaħa tal-aqa, u noqogħdu ntawlu. U di tkellimni jak hemm il-darba jiena wien. Iva. Narawa, Karl, naqbel miegħek perfettament, narawa kontinwament. Naħseb l-4 snin għalkemm dak iż-żmien kien jagħmel sens. Miex jibkiridna nibdew. Iva, meta kien hemm dik l-Oppożizzjoni qawwija u min jgħid iva u min jgħid le u ma nafux fil-verità jekk hux bl-introduzzjoni tad-divorzju kien se jkun allura konsegwenza li forsi żwieġijiet kienu se jitkissru iktar, jiġri fil-verità, kien hemm bħalma kollox jiġri fil-ħajja ikun hemm id-dubju ftit kulħadd ikollu ftit raġun u ftit veritajiet kull imkien. Jiġri iva, però narawha li inti anki l-fatt li forsi legalment is-separajt u taf illi 4 snin oħra ħadd irċievi possibilment applikazzjoni ta' divorzju, naħseb inti ħajtek qed ħallija għalkemm għalaqt il-kapitolu separazzjoni, speċjalment jekk ma jkunx hemm tfal u allura iktar u iktar, għaliex fit-tfal kollok it-tfal bejn koppja tajjeb u ħażin, għandek link u allura trid u ma trid sakemm daw għandhom 18-il sena titiżhom kuntatt mal-missier jew mal-om. Imma konna narawha pereżempju f'sitwazzjonijiet ta' nies illi m'għandhomx tfal u jgħidulek imma allura aħna 4 snin oħra issa se jiġri. U allura nemmen iva li naħseb li l-fatt li tqassar iż-żmien naħseb illi aġevola sa ċertu punt. Kulħadd jieħu isu il-ħajja tiegħu kif jixtieq mill-ġdid ħanamlu hekk. Mela ħanibdew nieħdu daqsxejn telefonati ħankomplu niddiskutu dan is-suġġett għaliex huwa suġġett interessanti ħafna. Aħna issu inkunu minn ta' qudiem li niddiskutuh fuq it-televiżjoni mat-telespettaturi tagħna. Okej, l-ewwel telefonata qalqu l-volum tat-televiżjoni. Hello. Hello. Insellem
insellim lek. All right, jina jilli separat mizzewax l-Australia 10 snin. Kif namel biex nakwissa divorz? U din inti mizzewax l-Australia tajt? L-Australia, eħe. Maltija bħali. U fej edha, Malta jolle? Le, l-Australia, l-Australia edha, jina jiet Malta. Ok, ok. Nirringrazzjaw, kif smarna minn fuq il-televizjoni, interessanti, jow. Mela, naħseb l-ewwel. L-ewwel net, ċittadin Malti, ixti li jiddivorzja minn mal-mara tiegħu. Issa immaterjali jekk hiex ċittadina Maltija jew le, imma żwieġ sar fl-Awstralja. Iva, mela, l-ewwel ħaġa li jrid jagħmel dan is-sinjur jirreġistra ż-żwieġ Malta. Għaliex inkella ħajkollna problema ta' loġistika jekk u ħajjiġi biex jirreġistra divorzju, ħajkollu diffikultà. Id-divorzju iva jista' jsir Malta, jista' jsir, però l-ewwel pass huwa li hu jirreġistra ż-żwieġ tiegħu. Jiġifieri jkollu ċ-ċertifikat ta' żwieġ, imur l-insinwa u jirreġistrah. Minn hemmhekk Karl faċli jista' jagħmel ir-rikors ta' divorzju. Isir kontra kuraturi deputati, il-famus avukatu prokuratur legali li jidher għan-nom tal-assenti, titforni l-indirizz tal-persuna, il-persuna fejn tgħix, issa jekk inti ma tkunx taf il-persuna fejn tgħix, aġġieli konna daw is-sitwazzjonijiet ukoll, inti trid tiddikjara bil-ġurament li inti ma tafx il-persuna fejn tgħix, u ikun hemm in-notifika fil-gazzetta tal-gvern u f'ġurnal jew tnej lokali. Tgħid li għalfej issir, issir tant oper għax fil-verità apparti li l-liġi jiġifieri jekk tirrikjedi, imma qed ikun hemm xi element ta' notifika u allura ssir fil-gazzetti. Peress illi qed nitkellmu l-Awstralja u allura mhuwiex pajjiż li huwa fl-Unjoni Ewropea, jaġixxu l-kuraturi, l-avukat, il-prokuratur legali għannhom tal-assenti, jiġifieri f'dan il-każ il-mara, l-eks mara ta' dan ir-raġel, ikonna xorta waħda udjenza seduta quddiem il-qorti, niċċekkjaw li l-paperwork huwa in order, bażikament li dawna kienu miż-żewġin, li dawna kellhom xi kuntratt ta' separazzjoni jew sentenza, issa kważi kważi laqas huwa neċessarju jekk tgħaddi din il-liġi u jekk dan ir-raġel jipprova mhux hekk, għax issa nibdew narawha fil-prattika kif ħadd titħaddem di. Jekk dan ir-raġel jipprova ħajjagħmel rikors waħdu ħajjipprova li ilu sena mhux mal-mara tiegħu, allura jista' jmexxi bid-divorzju mingħajr jekk m'għandux kawża jew sentenza jew kuntratt ta' separazzjoni, issir in-notifika b'dan il-mod jekk għandna indirizz, jekk m'għandniex ir-rikorrent jiddikjara bil-ġurament illi m'għandux indirizz tal-persuna, jinstema' il-każ f'seduta waħda, seduta waħda quddiem l-imħallef li jista' jagħti d-deċiżjoni dak il-ħin jew inkella jagħti differiment ta' darba biex jittellaw il-provi tal-kuraturi. Ġifri l-avukati li jatti rappresentaw l-assenti, ġeneralment Karl l-unika ħaġa li t-tiġri f'dik is-seduta u li l-kuraturi jgħid isma' jiena ngħatajt dal-indirizz, ippruvajt nagħmel komunikazzjoni ma' din il-mara, kelli risposta jew ma kellix risposta, jippreżenta l-inkartament kollu quddiem il-qorti u l-qorti tgħaddi għad-deċiżjoni. Ikun hemm dejjem it-terminu ta' 20 ġurnata l-appell, kultant in-nies jgħidulek x'appell appell jekk aħna qed niftehmu aħna m'għandniex għalfejn it-terminu tal-appell. Dak huwa bil-liġi, però l-avukat ta' parti jew oħra jista' jitlob illi jkun hemm l-abbrevjazzjoni tat-terminu tal-appell. Jiġifieri flok inti tistenna 20 ġurnata biex xi ħadd jappella, titlob illi t-terminu jiġi imqassar, akkorċat aħna ngħidu għal ċertu żmien, tgħid li għalfejn. Għax kultant ikollok xi klijent li ikun beda kif ħa nispjega. Ikun għamel preżempju, ikun għadu mhux divorzjat u jkollu diġà id-data tas-separazzjoni, mhux tas-separazzjoni, taż-żwieġ mat-tieni persuna. U allura jibda jgħidlek imma dott imma jiena 20 days għalija ħajfissru ħafna, ħankun daqsxejn iktar tajt forsi fil-properamenti li nkun nixtieq jew beħsiebni li nagħmel. U allura inti titlob biex dak it-terminu jitqassar. Very simple. Toħroġ id-deċiżjoni mill-qorti, dik id-deċiżjoni tintbagħat lill-direttur tar-Reġistru Pubbliku jannota fiċ-ċertifikat ta' żwieġ tal-partijiet u għalhekk li dan ir-raġel li qed ngħidu r-reġistra żwieġ inkella ħajkollok id-diffikultà, tiġi annotata fiċ-ċertifikat ta' żwieġ
U minn hemmhekk il-persuna tista' tibqa' għaddejja bl-affarijiet ovvjament tagħha. Okej, jidher li għaw ħafna interess qed nirċievi ħafna messaġġi. Xi ħadd qed jistaqsi, jvol diri anke jekk ikollok it-tfal tista' jekk tkun ilek siċċur mhux tgħix mal-partner tiegħek mar-raġel jew mal-mara tista' tapplika għad-divorzju u biex tapplika għad-divorzju tmur waħdek jew inkella jkun hemm kunsens ta' tnejn li huma. Skont iż-żmien, mela aħna qed ngħidu issa, jekk inti ħadd applika flimkien u inti ma tkunx legalment isseparat, titkun għall-inqas siċċur mhux flimkien. Jekk inti ħadd applika waħdek, titkun ilek tal-inqas sena mhux flimkien. Issa ħanoqgħodu attenti. Aħna fil-liġi tagħna id-divorzju il-ħal taż-żwieġ ibiddel biss l-istatus. L-obbligi kollha illi l-miżewġin għandhom viżavi it-tfal, il-manteniment. Dawk mhux se jitmissu. Dawk qiegħda fil-liġi sagrosanta, ġifieri ma jfissirx illi jekk inti għandek kuntratt ta' separazzjoni, deċiżjoni, sentenza ta' separazzjoni jew altri jew m'għandek xejn, ħanamlu worst case scenario, m'għandek xejn minn da, ma jfissirx illi l-obbligi mbagħad tiegħek lejlulit speċjalment. Ifisser li inti issa divorzjat mela ma nidħlux fihom. Jiġifieri hija ċara m'artiklu ċar fil-liġi tad-divorzju illi d-divorzju huwa biss il-ħall taż-żwieġ huwa tibdil fl-istatus tiegħek, però l-obbligi tiegħek li inti għandek nax-xenti minn dak iż-żwieġ, inklusu l-iktar importanti t-tfal, jibqgħu dejjem hemmhekk. Da jekk nistgħu nagħmlu analogija bħalma huwa l-annullament, Karl, l-annullament l-istess ħaġa fl-annullament aħna konna dejjem mal-min u qiegħda wkoll fil-liġi li inti jista' jkollok annullament ta' żwieġ tiegħek li huwa kważi kważi ħafna aqwa mid-divorzju għaliex inti għandek pronunzjament jew tat-Tribunal tal-Knisja jew kellha ta' qorti li inti żwieġ tiegħek huwa null, però l-effetti ta' żwieġ bħalma huma tfal dejjem ħajjibqgħu sagrosanti u salvagwardjati. Ok, mela ħanerġa' nistieden lit-telespettaturi tagħna biex jagħmlu kuntatt magħna u appuntu għandna telefonata. Grazzi li qegħdin magħna, alqu kompletament il-volum tat-televiżjoni ħalli kemm jien u kemm Dr. Xerri Mizzi inkun nistgħu nifmukom. Hello. Hello, Wilson tajjeb. Ħaj, jien miżewweġ u ġifier għandna tfal. Just in case fuq jekk niġu nittiforzjaw id-dar hija tiegħi qabel iż-żwieġ ġifieri. Dik veru tgawdija l-mara. Ok, jiddependi. Nirringrazzjawk, tal-isman għan fuq il-televizjoni. Jiddependi, jiddependi. Id-dar ta' żwieġ jekk hija parafernali, xorta hija d-dar matrimonjali. Issa aħna nafu li fil-liġi d-dar matrimonjali hija protetta, ma tistax tinbih għavorja tkun ta' persuna waħda partikolari, f'dal każ hija ta' dan is-sinjur. U inti trid pronunzjament mill-qorti dwar min ħajjex fid-dar matrimonjali. Issa. Jekk inti għandek tfal żgħar u jekk inti allura forsi jista' jkun hemm l-argument il-sinjur qed jgħid isma' d-darija tiegħi jiena nixtieq li nirkupra l-possess battal ta' dik id-dar għax hija tiegħi u jista' jkun hemm l-argument tal-mara li tgħid lej jien għandi żewġ titfal żgħar u jien nixtieq li sa ċertu żmien da tfal jibqgħu jgħixu f'din il-proprjetà għax dawn għadhom żgħar u jiena marriċ li noħroġhom forsi mill-komunità minn fejn qegħdin għandhom il-ħbieb. Imorru forsi dutrina fil-lokalità, ħajkun ifisser li jien jekk noħroġhom mid-dar iridu ħajkollhom tibdi. Dak huwa mertu kar ta' provi, ta' ċirkostanzi u ta' deċiżjoni tal-qorti f'każ li l-miżewġin ma jiftehmux. Jiena dejjem ngħid u inti tafni biżejjed u naħseb li żmien tagħna ftit raġun. Illi biex jiena ngħaddi sakemm nasal għal deċiżjoni bil-qorti fuq xi ħaġa bħal din, meta forsi jiena bil-qorti ħajkolli jien naf kawża li ħaddum 3-4 snin. Sakemm ħajkolli pronunzjament li jisma' min jista' jgħix fid-dar, min ħajjex fid-dar, bidwejjaq kollu illi koppja li jkunu qed jinfirdu qed jgħixu fid-dar. Might as well dak iż-żmien tiftehmu u tieħ kuntratt b'inqas ħin. Binqas flus, binqas aggravation, binqas dbatija lil kulħadd, binqas ħafna affarijiet għal kulħadd. Jiġifieri, u dawn huma soluzzjonijiet prattiċi din mhix liġi, din hija prattiċità, din hija forsi umanità li inti tpoġġilek innifsek fis-sitwazzjoni ta' dak li jkun u tajt imma kieku jiena għalija u għall-familja tiegħu għat-tfal tiegħi x'jaqbilni. Jiġifieri, iva, għandek iż-żewġ argumenti id-dar parafernali kontra forsi il l-argument li għalfejn għandi noħroġ it-tfal mid-dar sakemm ħadd tasal dik bil-liġi, sa dak il-punt fil-liġi,
ma nistgħux nippruvaw niftehmu forsi b'kompromess u nagħtu ftit ċans żmien il-xulxin. Ok, mela, ħan nitolbok biex twieġeb dan il-messaġġ wara dan ir-riklam, ma ħan naqra l-messaġġ l-ewwel. Ħaj Karl u anki wkoll Dr. Mizzi, ġibt l-annullament u kelli indaħlu l-qorti l-annullament. Tista' tfehmni għala u għalxiex iwieġbukom wara dan ir-riklam. Minuta kollox, ibqgħu magħna. Serna għamel stedina għal darboħra lilkom il-telespettaturi biex din id-darba xirja ta'kom għal-familja ta'kom tamlu għal Park Towers ta' Santa Venra kif ukoll jinsabu San Ġiljan. Biss meta tkunu hemmhekk tistgħu tagħmlu wkoll ix-xirja ta'kom f'dak li għandu x'jaqsam l-aħam. Anki wkoll majjal, ċanga kif ukoll it-tiġġiġ. Hemm varjetà sħiħa tal-aħam ġenwin frisk ta' kuljum. Qed nirreferi għal in-house butchers illi ħassibu assistenza mill-butchers innifisom illi jgħinukom u jassistukom tażlu dik il-biċċa l-aħam partikolari illi intom tixtiequ. Intom li qegħdin issegwuna u tixtiequ verament ikolkom biċċa l-aħam friska tajba id-dar għandkom imma m'intomx toħorġu. Għalhekk ħa nagħmlilkom din l-istedina biex taqbdu n-numru tat-telefon, iċċemplu minnu fih lill-in-house butchers, għamlu xirja tagħkom u fi ftit sigħat ix-xirja tkun għandkom id-dar. X'qegħdin tistennew, ħbieb, morru u għamlu l-għażla tagħkom f'dak li għandu x'jaqsam laħam frisk u ġenwin bi prezzijiet eċċezzjonali, għażlu in-house butchers illi jinsabu fil-Park Towers kemm Santa Venra kif ukoll San Ġiljan. Għażel in-house butchers. Sinjuri, fil-waqt li ngħidulkom grazzi li dejjem tirrikorru għas-sejħiet li aħna qegħdin nagħmlulkom permezz ta' dawn in-negozjanti li jemnu f'dan l-istazzjon inħeġġukom biex iva tagħmlu użu minn dawk li verament qegħdin jemnu jirriklamaw f'dan l-istazzjon. Grazzi hemmhekk lill-responsers kollha tagħna. Mela, 27 500 500 27 600 600 ħa nitolbok biex tispjegalna daqsxejn dwar dak il-messaġġ li għadna kif rajna fejn qed jgħidulna li xi ħadd sinjuri jew sinjura daħlu annullament u kellhom idaħluh il-qorti dal-annullament. Tista' tfehmna il-għala għal xiex? Karl, jien qed nifhem li huwa li hija deċiżjoni tat-tribunal, mhux hekk, tribunal tal-Knisja Ekklesjastiku, allura annullament li ngħata mill-Kurja u ovvjament biex inti kollu effetti ċivili għax aħna tinsiex tiżewweġ inti bil-Knisja tiżewweġ bl-Istat ukoll. Allura biex inti kollu effetti ċivili dak jiġi reġistrat fil-qorti tal-appell, sempliċi rikors, notifikat lid-direttur tar-Reġistru Pubbliku again biex isiru l-annotazzjonijiet fiċ-ċertifikat ta' żwieġ ta' dawk il-partijiet illi dan iż-żwieġ issa ġie annullat, notifika lid-direttur tar-Reġistru Pubbliku u notifika lill-kontroparti. Importanti, importanti li daw il-notifiki insegwuhom għaliex fil-waqt illi il-Public Registry jiġi notifikat faċilment, però kultant ikonna dat tip ta' rikorsi li jeħlu u jieħdu ix-xhur għax in-notifika lill-kontroparti mela ġibt l-annullament jien irrid in-notifika lill-ex raġel tiegħi. Kultant ikollok sitwazzjoni ta' nies illi jibdew jgħidulek imma jien da ma nafx fejn jaħdem, ma nafx fejn jgħix, ma nafx fejn qiegħed, naf l-indirizz tommu però mhux ħan in-notifika ħan tommu għax pereżempju ma rridx ninkwita, ma rridx inbaqbaqa, ma nkellimiex. U jkollok daw is-sitwazzjonijiet illi jkollok rikorsi li kultant meta tiċċekkja fuqhom tinduna tibda tgħid imma dan kif ilu daqshekk kultant ikellimek xi ħadd jgħidlek isma' doqgħod jien m'intix l-avukat tiegħi, però għandi dal-annullament illi reġistrajt quddiem il-qorti tal-appell u ilu sitt xhur u inti tibda tgħid imma ma jistax ikun għax sempliċi rikors notifika li toħroġ immedjatament mill-qorti kemm iddum biex issir notifika ħa ġimgħa kif jista' jkun dan ir-rikors ilu mwaħħal sitt xhur. U tibda jħassra tinduna li jkun hemm notifiki li jew li jsiru ħżiena, ma jsiru sew, l-indirizz ma jkunx komplut. Jiġri importanti għax kultant Karl in-nies meta jaqtaw ikunu letteralment qataw. Imma il-Kurja hija indipendenti mir-rati tagħna. Iva, imma inti jekk tkun miżewweġ kemm bil-Knisja u kemm biċ-ċivil, la darba inti jiena tajt deċiżjoni mill-Kurja, dik qed tiġi reġistrata fil-qorti tagħna biex ikolla effetti ċivili, jiġifieri biex inti l-annullament li jiena tajt mill-Kurja japplika wkoll
jisek għamilt il-proċedura tal-annullament ta' żwieġ quddiem il-qorti. Ma jfissirx li inti ħadd tagħmel kawża mill-ġdid, jiġifieri fil-verità u l-liġi hija ċara. Il-qorti hija prekluża milli tidħol fil-provi u fil-fatti, jiġifieri mhux ħajjerġgħu jinstema'u xhieda, mhux ħajjiġri assolutament xejn. Sempliċiment il-qorti tara bil-liġi però tittara illi dak li jkun ikollu kellu affair hearing, ikollu smieħ xiera, kellu smieħ xiera quddiem it-tribunal ekklesjastiku u once li l-qorti tara edha imniżla ċaru tont fil-liġi tagħna illi dak in huwa l-każ, allura iva torna li l-effetti ta' dak ta' dik id-deċiżjoni ta' dak id-digrit jingħata effetti legali għal finiet effetti kollha tal-liġi ċivili. Però l-importanti kif qed ngħid li jkun hemm in-notifika jista' jkun hemm risposta jew leġi li jkollna pereżempju deċiżjonijiet tin-notifika għal dak li jkun u dak li jkun jgħidlek jiena ħadtu dar rikors ma nixtieqx li nirrispondi, ma nixtieqx inkellem avukat, ma nixtieqx nidħol fi spejjeż, ma nixtieqx nagħmel assolutament xejn, mhux importanti, l-importanti li jkun notifika dak li jkun jitlaq kollox quddiem il-Premier Mallef quddiem il-Qorti tal-Appell again jingħata digri d-deċiżjoni tiġi notifikata kid-Direttur tar-Reġistru Pubbliku u dak l-annullament li inti tkun ġibt quddiem il-Kurja Tribunal Ekklesjastiku japplikalek għall-effetti mbagħad ċivili. Ġifieri mbagħad m'għandix bżonn divorzju naturalment għax inti jkollok mbagħad is-separazzjoni jkollok l-annullament ukoll. Ok, għandi ħafna messaġġi ta' komplimenti anki għalik il-Dr. Mizzi ta' kif tispjega u anki wkoll titħol fil-profond ta' suġġett. Fil-fatt għandi l-istqarrija wkoll tal-gvern, il-gvern jinsab kommess li jkompli jwettaq ir-riformi u t-tibdil neċessarji sabiex kull individwu mingħajr distinzjoni jgħix f'pajjiż fejn id-drittijiet ċivili tiegħu jiġu rispettati b'mod assolut. Temmet tajt din l-istqarrija tal-gvern. Kemm wasalna biex intemmu din is-sezzjoni, kemm għandna nħossuna gburin bħala ċittadini Maltin li lim il-politika sada kien hemm gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista, ma bħalissa gvern immexxi mill-Partit Laburista. Kemm għandna nħossuna gburin illi aħna bħala ċittadini għandna gvern li jinteressaħ minn dawn iċ-ċittadini Maltin u għawċin li id-drittijiet tagħna jingħataw. Kemm hawn pajjiżi li huma dittatorjati li ma jagħtux xejn ta' drittijiet li ċittadini tagħhom anzi ikażbruhom jew inkella iġġeluhom jagħmlu eżattament kif iridu huma. Kemm għandna nkunu kburin? Ekku, Karl, bla dubju ta' xejn. Naħseb illi ma' żminijiet tal-limna l-esperjenza għal-mitna ma nġeneralizzawx il-minoranzi, id-drittijiet ta' kull wieħed u waħda minna, ma ninsewx. Iċ-ċirkostanzi mhux ta' kulħadd huma l-istess. U allura id-drittijiet m'għandhomx ikunu one size fits all, ma jistax ikun, għaliex kulħadd fil-ħajja tiegħu, il-ħajja tiegħu hija d-dinja tiegħu, kulħadd fid-dinja tiegħu, kulħadd biċ-ċirkostanzi tiegħu. U jekk il-liġi tagħna u jekk min imexxi dal-pajjiż naħa jew oħra irrilevanti rispettivament iħarsu biex jippruvaw jakkomodaw jaraw id-drittijiet ta' kulħadd, allura iva, allura nkunu mexjin propju fil-pass ġust kif jimmerita kull wieħed u waħda minnhom, xeh? Ok, good afternoon, forsi naqraw daw żewġ messaġġi tax, kultant nitħassar ċertu nies li jibatunna l-messaġġi jkunu jixtiequ li anki wkoll twiġġibhom. Good afternoon, Karl u Dr. Mizzi, aħna qegħdin f'każ ta' separazzjoni, ġa ltqajna l-qorti tal-familja. Il-parti l-oħra ma tridx separazzjoni u għadha tgħix fid-dar matrimonjali, fid-dar id-dar hija ta' tnejn. X'nista' nagħmel jekk jogħġbok? Ara, jiena għalkemm nimmili ta' ħafna u nħanbaq ħafna u nirrepeti l-istess affarijiet illi l-aħjar illi kun hemm dejjem medjazzjoni u ftehim, però jekk inti mort darba tnej kultant anki tlieta u jfisser allura tliet appuntamenti u biex inti tingħata tliet appuntamenti jfisser xi xahrej u nofs jew tliet xhur qorti. U inti qed tosserva illi assolutament m'hemmx lok u m'hemmx mezz illi jkun hemm ftehim, allura l-aħjar illi tala it-triq tad-diskussjoni fi stadju ta' medjazzjoni u tipprosegwi b'litigazzjoni. Kont se ninsija importanti ara jgħet isaqsuna n-nies l-indikazzjoni li qed ningħataw
sad il-ġimgħa stess Karl mill-qrati huma illi ħajkun hemm isu numru li mħallef ħajkun qed imexxina isu f'numru ta' seduti mela bdiet il-kawża beda r-rikorrent beda bil-provi tiegħu għala l-provi tiegħu ikun hemm issu mbagħad kontra min naturalment saret il-kawża. L-indikazzjoni li qed ikollna illi ħajkun hemm numru ta' seduti fissati, numru ta' xhur fissati. Issa jekk ma laħħaqx ħajja kena tajt siċċuru ma laħħaqx biex dawk is-siċċur li ressaqt il-prova jista' jkollok extension waħda, però tnejn tlieta erba' mhux ħajjibqgħu iktar permessibbli u allura ħajkun hemm żmien. Illi inti dejjem qed nitkellem hawnhekk fl-ambitu tal-qorti tal-familja sewwa, ġifieri biex ma niftehmux illi din is-sistema qed tiġi diskussa jew b'xi mod adoperata anke fil-kawżi ċivili u hekk. Imma fil-qorti tal-familja qed ninataw dawn dawn mhux direttivi, din l-indikazzjoni illi jishom il-kawżi ħaj jitmexxew b'ċertu mod quddiem ċertu mħalfin. U allura għalfej qed nagħmel dan il-messaġġ biex jekk inti qed tinduna li qiegħed mediation ħlejt xarej tlieta u dak li jkun letteralment ma jridx jiftiehem għalaq u mur qorti għaliex ħajkun hemm żmien stipulat, ħajkun hemm żmien set, żmien setjat illi inti tibdew tittispiċċa. U allura kultant għalkemm kif qed ngħidu jaqbillek illi tiftiehem, però jekk inti ma ftehmx mexxi bil-qorti ħajkollok deċiżjoni. L-aħħar messaġġ naħseb li huwa interessanti. Jekk tkun fil-proċess ta' separazzjoni, tista' twaqqafha u tmur għad-divorz minn flok? Twaqqafha. Twaqqafha ma jiġifieri ċedija? Le, ma jekk koppja. Ma jekk koppja qegħdin f'separazzjoni, mela qegħdin fetħuha separazzjoni, jistgħu jwaffqu kollox u jmorru għad-divorz u daqshekk u suqha morru? Iva, però inti xorta bid-divorzju jew m'intix ħaxxolji l-komunjoni mek għandek proprjetà flimkien, ħatibqa' xorta dak li inti akkwistajt miż-żwieġ kif jedna l-ewwel sad-data tad-divorzju ħajjibqa' xorta in komun. Jiġifieri forsi tista' tagħmel tħalli s-separazzjoni on hold, kontestwalment titfa' applikazzjoni tad-divorzju, ikollok id-divorzju u mbagħad jekk inti għandek beni flimkien tillikwida dawn. Vera ħafna interesse għall-abbozz tal-liġi, Karla, x'qed narak bil-messages u hekk vera titlu. Jekk rikors ta' separazzjoni tal-akwisti ma jintlaqax, allura bid-divorzju jiġi awtomatiku dan jew is-separazzjoni tal-assi tiġi awtomatika. Żgur, interessanti da, għax inti taf li għandek dak l-artiklu partikolari fej fost separazzjoni, inti tista' titlob għax-xogħol tal-komunjoni. Issek inti ma jintlaq għalekx dak, allura d-domanda hi jekk jiena nagħmel divorzju way forward u mbagħad xogħlijiet il-komunjoni, iva. Ekku. Okay. Jiġri bid-divorzju mbagħad way forward m'għandekx iktar komunjoni jekk inti ġejt rifjutat dak ir-rikors jisek appellajt b'mod indirett. Ok, hello Karlu, Dr. Mizzi, jina separat, tista tgħidli please, Dr. Mizzi, tgħidli kif nista nibda il-proċess tal-annullament, jekk jogħġbok, grazzi u proset tal-programm. Kif jibda il-proċess tal-annullament? Intom l-avukati titħlu fin-nofs? Mela, jekk inti ħadd tagħmel annullament ċivili, ovvjament qed issir kawża. Ġieri m'hemmx kwistjoni li għamilna rikors jew medjazzjoni jew kawża. Għax jista' jsir annullament ċivili, tajt inti? Mhux tal-kurja biex niftehmu. Eħe. Tista' tibtagħmel tal-kurja u mbagħad jekk inti tingħata il-deċiżjoni tkun favorevoli tirreġistrah bħalma għedna l-ewwel fil-qorti tal-appell li jkun applikabbli għaż-żwieġ ċivili, jew inkella jkollok min jgħidulek li jiena ma rridx immur pereżempju għall-annullament tal-Knisja nixtieq immur għall-annullament ċivili. U għalija hija biżejjed. Illum Karl biex ngħidu kollox bil-perspettiva u blażla illi inti għandek id-divorzju, naħseb illi bħala divorzju ħajkun iktar fastest through, tiġifieri ħajkollok deċiżjoni iktar malaj. Però mbagħad kultant ikollok nies illi jgħidulek isma' jiena m'inhiex happy bid-divorzju għax kif nafu d-divorzju mhux ħajjidħol f'xejn u fl-ebda tortijiet, mentri jiena jekk jiena pereżempju miżewweġ bl-istat nixtieq illi jkolli dikjarazzjoni għax inti d-distinzjoni xorta għadha hemm fl-annullament. Ħajkollok deċiżjoni li jekk iż-żwieġ huwa null u għal xiex huwa null u tort ta' min huwa null. Ġri hawn min tirrispetta l-opinjoni ta' kulħadd ħanejduha kif inhi hawn min li dik id-dikjarazzjoni għalih tkun importanti.
Ija kwestjoni ta' żliet, illum illum għandna żliet anke f'dawn l-affarijiet, thank God, thank God. Dr. Mizzi, grazzi mill-qalb. Grazzi Karl. Ħadgost ħafna, għattajna kważi 50 minuta fil-kumpanija ta' xulxin, kienu valla pena, kienu valla pena, nawguralek il-kumplament tal-jum it-tajjeb u happy weekend. Grazzi. God bless you. L-istess. Thank you. Bye. Grazie għamek li l-Dr. Sherry Mizzi li kienet maħna il-lum tkellimna dwar l-emenda tal-liġi fuq il-divorzjum u għasuġġett interessanti għafna napprezza illi għedin maħna. Signori, bqaw għamek għalix dal-waqt ħajna għat maħna u koll il-professur Albert Fenek fejn ħan għattaw naqraħin miħaw li prepparakom, għanzi prepparaw intom il-telespettaturi billi tibdew iċ-ċemplu kif taraw wiċ il-prof Albert Fenek għalli saqsuħ id-domandi taħkom fuq 27500 27500 27500 27600 600. Tistgħu wkoll tużaw in-numru tal-WhatsApp number tagħna jew l-SMS 99707441 9970 7441. Ibqgħu magħna, nkunu magħkom dalwaqt. Mil-ġdejt il-kumplament tal-wara l-offsinari tajjeb u nilqaw mana l-prof Albert Fenek illi ta' kull nar ta' ġima ikun mana waqt din it-trasmissjoni. Merħba profs. Li lek ukoll, Karl. Nispera li taħjar. Ħafna ħafna ħjar u nirringrazzjak ħafna li aċċettajt illi tkun mana. Profs, bla dubju da' xejn fuq fon kulħadd huwa il-vaċċin illi issa għandu jasal fit-tmiem suppost dan ix-xahar u bidu tax-xahar iddieħel. Kemm taħseb illi huwa importanti jew kemm huwa importanti li persuni li għandhom problemi f'qalbhom illi ikunu minn ta' quddiem illi japproċċjaw ħalli jieħdu l-vaċċin? Assolutament, naħseb anke fil-lista li se jagħtu l-vaċċin, in-nies vulnerabbli se jkunu minn ta' fuq ukoll, apparti mit-tobba u nurses li qed jaħdmu ma' pazjenti tal-COVID u l-anzjani, se jkunu dawk li għandhom il-vulnerabilità ta' mard. Ok, l-linji tagħna huma miftuħin, sinjuri, diġà bdejtu iċ-ċemplu fuq 27500 27600. Ħanibdew nieħdu telefonati għaliex dan huwa privileġġ u opportunità li jkollok professjonist fil-qasam tal-mediċina li huwa stmad daqshekk miċ-ċittadini Maltin u Awċin li jkun lest illi jieħu telefonati tagħkom illi tkun qegħdin issegwuna. Alqu kompletament il-volum tat-televiżjoni. Ħallew. Hello. Ewwel ħaġa fkar proċett tal-programm. U nixti insaqs il-prof Fenek, meta t-tabib jgħidlek jiċċekkjak u jaralek il-qalb u jgħidlek aħjat għaw tagħmel check-up għax mhux qed tismagħha sew, xi tkun il-problema meta jgħidlek hekk? Ok, sinjura, nirringrazzjawk ta' grazzi ħin. Jekk jeżamina kit-tabib jeżamina l-pols u jekk il-pols mhux regolari għandu ma jgħidlek tmur għand tabib biex tagħmel check-up, jiċċekalek il-pressjoni, jekk jolja ovvjament se jittrattak u jibgħatek għal speċjalista u jekk jibaxxa wkoll se jibgħatek għal speċjalista, għandu mne jisma xi murmur li huwa ħoss li jinstema fil-qalb meta jkun hemm problema bil-valvijiet tal-qalb. Jo jisma ħsejja soħrajn, ġifieri hemm bosta raġunijiet għaliex tabib li jeżaminak imbagħad jgħidlek aħjar tara speċjalista. Vol diri dak li jkun isu jikkonfondi ma tafx inti. Imma importanti li t-tabib jgħidlu għaliex se jbagħtu għal speċjalista. Jgħidu għax m'iġġ qed nisma' qed forsi qed nisma' ħoss
li ma joġobnix, jew il-pols mhux regolari, importanti li tajlu għal-isset jibgħatu għal speċjalista. U xi jkunu mbagħad next step, xi jkun? Ikun li jrid jagħmel l-echo pereżempju jew l-ECG? Skont x'inhi l-problema, ECG jagħmluhom dejjem bħala rutina anyway. Però ECG huwa tracing tal-qalb ta' 10 sekondi ta' dak il-ħin. Jiġifieri jekk hemm problema bir-ritmu tal-qalb mhux necessarjament se sibu dak il-ħin stess, jiġifieri. Hemm bosta test li nagħmlu jiddependi x'inhu l-każ. Okay, ħanieħdu aktar telefonati fil-waqt li tiġi bdejt nirċevi l-messaġġi fuq 9970741. Hello. Hello. Insellim lek. Hello. L-ewwel proset ħafna tal-programm u tal-professjonisti li ġibilna. Jiena mar għandi 70 years. Għamilt il-molla xi sentejn ilu. Allerġika għall-penicillin. Taħseb li noħodha l-injection tal-COVID? Thank you ħafna. Ok, grazzi. Signora, tajdinna li għamlet l-intervent tal-molla xi 3 snin ilu. Jekk tissuġġerixx li tieħu il-vaċċin? Assolutament. Peress li l-vaċċin għadu ġdid qed insibu x'tip ta' nies li ma rikmandawx joħduhom. Sirna nafu li jekk xi ħadd għandu storja ta' allerġija kifra, allerġija għalila. Dawk m'għandhomx il-vaċċin, però s'issa dawk in-nies biss sibna li ma nirrekomandawx li jieħdu l-vaċċin. Pija kulħadd jista' joħodha u importanti li toħduha. Għax biex il-pajjiż ikun sejf għandna bżonn xi 80% tal-popolazzjoni li jkollha l-vaċċin. U mbagħad ikollna dak li jgħidulu l-herd immunity. U hija ħsara li hemm ċerta nies li qed jifirxu stejjer tabla sens li qed ibeżżaw in-nies. L-għal ħaġa bbeżża n-nies u ma jkollokx daqshekk tant nies li jieħdu l-vaċċin. In-nies ma tagħtihomx ċort li jibżgħu, ħa nkunu onesti, però kif qegħdin jidhru l-affarijiet. L-aktar li huma forsi qegħdin jikkonfondu min huwa allerġiku jew għandu xi tip ta' allerġija kif qed tgħid inti severa. Però ma ta' sens li tbeżża n-nies naħseb il-marda hija kifra biżejjed kif inhi. U l-vaċċin jipproteġi lilek u aktar xi jipproteġi l-ħadd ieħor ukoll. Però ovvjament int se tkun protett u meta tieħu l-vaċċin. Ok, vuol diri anka persuni li jibatu blazma u importanti nimmaġina għax qed jistaqsuni hawnhekk li tieħu l-vaċċin. Iva, l-unika persuni li s'issa sirna nafu li ma jieħdux il-vaċċin huma dak li jibatu bl-allerġiji severi. Ok, telefonata oħra għal profs, grazzi li qegħdin magħna, issa tgħinu 25 minuta. Hello. Hello, Karl. Insellim lek. Insellim lek il-wara nofsinhar it-tajjeb it-tnejn. Nuhu dejjem pjaċir ninsegwik nara l-programm tijak, jien anka repetizzjoni fil-għaxija. Thank you. Biex insaqsi jekk joġbu kalf xaġa li professur, jina profs imbati bir-rheumatoid arthritis u kull sitxur immur ituni rheumatoximab, id-drip. Unihu l-medotrexate ukoll nhar ta' tnejn uħu sitta. Issa meta tiġi l-vaċċin inti tal-parir li jiena noħodha. Iva, importanti li toħodha żinjura. M'hemmx indikazzjoni li min jieħu dawn it-tip ta' trattamenti m'għandux għal xi ma joħodix. No, anzi, bil-kontra. Ok, ħaj, proset ħafna Karl u proset mill-qalb lill-prof Sfenek. Mort anti tabib u sab li qalbi taġġel. Żid li l-pilloli tal-pressjoni, x'taħseb? Il-qalb taġġel bi pressjoni għolja? Le, mhux neċessarjament. Iktar taġġel bi pressjoni baxxa, pereżempju, il-qalb tikkompensa. Però skont x'in il-kawża tal-pressjoni għolja, jekk xi ħadd għandu problema bit-tajroid, per eżempju, l-qalb se taġġel, jekk hemm ħafna anzjetà, il-qalb se taġġel. Allora
U bat hemm ċerta pendoli tal-pressjoni li jsejħulhom beta blockers li jbaxxulek il-puls u jbaxxulek il-pressjoni wkoll. Ma tantx nużawhom bħala rutina lum il-ġurnata, fil-passat konna nużawhom kważi kulħadd. Però lum il-ġurnata nużawhom għalmin għandu problemi tal-qalb, għalmin għandu ħafna anzjetà, u dawk il-pinnoli jbaxxulek il-puls ukoll. Ok, għandi messaċ ieħor, il-kumplament għal-jum it-tajjeb, xi ħadd qed jgħidilna għandi mmur, għandi bżonn nagħmel xi testijiet l-isptar jew nevita għalissa kemm sakemm jiġi l-vaċċin. Le, kan bżonn tagħmel testijiet mhur ġek hemm. Iktar problemi jinħolqu minn nies li ma jmorrux l-isptar meta jkollhom bżonn imorru. Min għandu għal patient appointment illum il-ġurnata qed iċemplurhom minn qabel biex jarawhom stabbli u le. U jekk huma stabbli it-tuq appuntament għall-iktar tard. Però jekk għandek bżonn testijiet, jekk huma ta' rutina, ok, li tistenna ftit mhux problema. Però jekk qed timont liha kondizzjoni u għandek bżonn tagħmel testijiet biex tara kif insejr, mhur l-isptar. Ok, jekk joġbok għandi COPD, l-aħjar noħod għall-vaċċin, nimmaġina. Iktar importanti l-toħoda. Yeah. Ok. Mela, telefonata oħra mbagħad ninkopli naqra l-messaġġi, nipprova nlaħħaq mal-messaġġi telefonati u anki wkoll fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Hello. Importanti li talqu il-volum tat-televizzjoni kollu u smawna minn fuq il-telefon, please. Hello. Ok, jien jistal prof jispjeganna xiri tifisseb b'allerġija severa, x'tip ta' allerġija, please? Ok, hemm ċerta nies li tant għandhom allerġiji qawwija li għandhom iġorru magħhom is-siringa tal-adrenalina, jiġifieri dawk imorru dak li jgħidu anafylactic shock, dik allerġija severa, billi għandek allerġija tal-hay fever, dik mhix xi ħaġa. Li sezzom moklura, pero għalmeni bati l-allerġiji severi minn jikol il-karawet, per eżempju, u għandu allerġija għal-jom. Dawk ġiri kollhom allerġiji severi, li kollhom bżonn injection biex jissupervivaw. Dawk huma l-affarijiet severi, allerġiji tal-high fever u affarijiet hekk mhux ħaġa li jiżhom moklura. Ok, jina anzjan u kelli l-Covid u sabuli li naqas li ħafna l-ossiġnu. Daka taffett, u għal-qalb? Iva, ovvjament l-ossiġnu importanti għal-kull parti tal-ġisem, kull organu tal-ġisem. Però kif il-Covid jgħaddile, kumbat l-ossiġnu jgħaġa jitla anormal. U nafu li l-Covid jeffetwa kull organu tal-ġisem, inkluż fil-bidu konna nasibu kien jeffetwa il-pulmun biss, però issa nafu li jeffetwa kull organu tal-ġisem, il-qalb, il-moħħ, kull kien il-kliwi. Għalhekk importanti li tieħu l-vaċċin. Ok, nieħdu telefonata. Ok, telefonata. Yes, hello, good afternoon. Car, please. Insellim lek, Habib. Biex inkellem il-professur jekk jogħġbok. Għajdinna. Issa, però s-ismajni forsi t-tini naqra guidance. Bħal dan iż-żmien sena kienu operawni fuq bypass, ġiex bypass, il-mitral valve sewwewli, ħedhuli, u mbagħad spiċajt bil-pacemaker. Issa, ir-riżulta biex tukat long story short. Il-mermer baqa' hemm u l-valve baqa' jillikja. Reċentement reġgħu telefoni fuq il-warfarina u min jgħid li another operation unlikely, l-aħħar li mort għalli nistgħu noġgħu naparak isuqgħod jew xi tazza te, tista' tgħidli wara stend jekk jogħġbok għal bżonni tiegħek. Ok, ningrazzjawk biex inkun qed l-televiżjoni. Nirringrazzjak ħafna u proset kart. Grazzi, grazzi Habib. Għajmali, għed nifem il-mitral valve sowu l-ek ġili jekk il-valf jista jissowu għan sowu mflok man bidluħ, xovja għan dik proċedura iktar fit-tu. Pero jekk għed il-likja, skont kem għed il-likja, jekk għed il-likja ftit li mux għed jista bħad salek il-qalb,
mod. Kommanda bżonnamlu inżommu għajna jnafu u bleko. Jekk il-leakage u daqshekk sever qed iħalbat il-qalb, iva hemm possibilità ta' operazzjoni oħra għalkemm illum il-ġurnata nipprovaw nevitaw kemm jista' jkun tieni operazzjoni fuq il-qalb wara li kellek waħda. U il-mitral valve illum il-ġurnata qed nesperimentaw fejn inkunu nistgħu ndaħlu valve ġol mitral valve missieq minn flok ma niftulek is-sider. Palma qed nagħmlu llum il-ġurnata għall-aortic valve, il-valve prinċipali fejn nagħmlu dik il-proċedura tissemma TAVI. U qed jiżviluppaw il-mitral valve ukoll. Hemm ukoll proċedura fejn nistgħu innaqsu il-leakage tal-mitral valve billi nużaw clip. Jiġifieri hemm proċeduri oħra li mhux neċessarjament se jkollok bżonn operazzjoni oħra, infatti nipprovaw nevitawha kemm jista' jkun. Ok, infakkarkom illi numru 9970741 mhux biex iċċemplu ma biex tibatu l-messaġġi ta' biex iċċemplu live. Tridu tużaw il-numri l-oħrajn 27500, 27600. Mela kjoġ bokkar staqsil il-profs Fenek din il-mistoqsija għandi tifel ta' 21 sena u l-pressjoni ta' isfel tkun baxxa 48. Ta' fuq normali, għandi għal xi xnien kwieta li xit-tabib qal li le, l-ispiżjara qalt li tista' tkun mill-qalb u ġi li jkun ftit sturdutu għajjien. Grazzi ta' kollox u proset. Ok. Ġeneralment l-pressjoni ta' taħt, l-unika importanza tagħha meta tkun il fuq minn design, meta tkun għolja. Billi tkun baxxa il-maġġoranza tagħni m'għandax taqsam xejn ma' Mart. Hemm kundizzjoni waħda li għandha mlejt baxx jilek iktar, però mhix xi ħaġa nimraw iktar fuq ta' taħt meta tkun għolja. U ta' fuq l-importanti dik jekk tkun għolja ovvjament ikol pressjoni għolja, però jkun baxxa dak li jkun u din hija problema ġilli nitkellmu fuqha fis-sajf għax is-sana tbaxxilek il-fuq, il-pressjoni tbaxxilek iċ-ċifra ta' fuq. U jiva dak jekk ikollu pressjoni baxxa ta' fuq għandhom neħossu bla saħħa u dan xej stordutxi kultant. Però ta' isfel biex ta' inkwit. Kellu raġuni tabib. Ok, min għandu problemi f'qalbu iva, importanti li juhu l-vaċċinu xek, props. Assolutament. Ok, missir juhu l-Avastan injection, Jolain. Jkun jista joħoda il-vaċċin. Profs, ma taħsibx li huwa importanti li tikkonsulta dejjem mal-professur jew il-konsulent tiegħek qabel tieħu l-vaċċin minn għandu xi kundizzjonijiet li għandu xi dubji? Assolutament, iva. Però peress li għandek problema tas-saħħa kważi kważi iktar importanti li tieħu l-vaċċin, mhux li ma toħdix. Ok, ħanieħdu telefonata oħra. Hello. Hello. Nsellim lek. Ħanajda, jekk jogħġbok prof, jien għandi allerġija kbira għall-NSAIDs. Fil-fatt l-ewwel darba li tani sakemm wasalt il-poliklinik intefaħt u anke ġifieri il-sieni kien intefaħ li u kellhom ituni l-injections dak li hi. U għad nisallu ma nista' nieħu xejn li fih l-NSAIDs. L-injection taħseb li nkun nista' noħodha jien tal-COVID. Thank you. Le. Aħjar ma toħdix, sinjora. Ovvjament għandek allerġija severa, ikkellhom ituk l-injections. Allora toħdix. Ok. Nieħdu telefonati jew kellha naqra l-messaġġ. Ok, telefonat. Hello. Nsellim lek. Li bliġ nsellim lkom. Proset ta' program, unni ringrazzjak ta' kollox, xa' kull ma samil maħna, għax id-deja fuq jena, ħanejlek jek joġbok, ma' nafxux banali di, jena mbata bid-dibreħin baj Pawlu, jeni xa' 35 sena, u smajtu koll, li mux ta' jebtiħu l-injection vera? Le, mux vera, senjura. Mu vera xej. Issimaw mit-tobba jħassra, mux minan
moment inta għawant il-ħobs jo tal-grosa. Jekk il-pressjoni tkun 1-3-0 fuq 90, ifisser li tkun perikoluza? Le. Le. Eġa ċekkja, għax għandam nej, ftakar li pressjoni u dim il-tobba se tkun ola mill-li fil-verita. Il-tobba għandhom effett fuq il-pressjoni tan-nies u nafu li il-pressjoni tkun olja ola mill-li fil-fatti tkun meta ma tkunx u dim tabib. 90 hija l-limitu ta' kemm nixtiequ ta' taħt tkun. U jekk nistanbaxxu ftit l-affarijiet li m'għandhomx jaqsu xejn mal-mediċini, tant aħjar ftakru hemm ħafna affarijiet li jibaxxulek il-pressjoni. It-tipib, l-ikel, il-melħ, l-eżerċizzju, l-inkwiet. Jiġifieri dawn l-affarijiet tista' tagħmelhom mingħajr ma jkollok tuża l-mediċini biex tbaxxi l-pressjoni. Profs, għadek ma tafx kemm diħlin messaġġi. Ħaj, tista' staqsi lill-profs dwar il-vaċċini raġel peress li jekk tista' xieħu l-vaċċini raġel peress li għandu lung fibrosis u qiegħed fuq steroids. Anzi, iktar importanti li oħodha, sinjura. Mela jiena għandi 83 with blood pressure over 160 u high 67. Tajjeb? Le, irrid ikun iktar baxx. Kemm għandha żmien? 83. Ok, illum il-ġurnata qed inresqu l-limiti tal-pressjoni fl-anzjani sew ta' minn għandhom fuq minn 80 sena u hekk minn flok nużaw 140 bħal-aċċettabbli reading ta' fuq qed inżidu għal 150 għal minn anzjan da' seg. Ok, minn imbagħad 160 ta' minn imbagħad xielek ftit. Min nibati minn Chronic Fatigue Syndrome, jista' joħodha? Maġina. Iktar importanti. Xħatet jgħid għandu l-immunity baxxa però. Iva, però di il-vaċċin differenti, dan mhux vaċċin li għandu mikrobu immankat, jiġifieri bħall-influenza. Din hija kodi tal-ġenetika li Anqa l-ġisem jirrikonoxxi dil-kodi ġenetika għalli jikombattiha. L-istess kodi ġenetika pas-superfiċi tal-virus tal-COVID. Is-sieri jekk jistgħu jieħduha ħabba l-weight, l-injection? Iva. Ok. Telefonata għal profs, grazzi li għadhom magħna. It-tlieta nieqsin 20 minuta kważi. Hello. Hello. Insellim lek. Prosa tal-programm. Hemm ħanejlek, jien għandi 66 sena. U imbagħad bil-pressjoni għolja u għandi l-kolesterol. U l-aħħar li mort għal tittabqa u l-istar, għaluli li għandek nofs il-pulmun maqruq. Jien nkun nistanieh u l-injection tal-COVID nek jogħġbu. Ma smajtx il- sentenza sħiħa, Karl. Sinjura qalet li għandha problemi fil-pulmun. Lella, iktar importanti li toħodha, sinjura. Ok, skont il-Superintendent tas-Saħħa, x'għadet jgħidilna l-lanqas nisa tqal jew tfal ma jistgħu jieħdu għal issa għax li qatt m'hemmx studji biżejjed. Huwa minnu hekk. Ekku, ekku. Il-nies li studjaw biex taw liċenza lil-vaċċin ma nkludux it-tfal jew nisa tqal jew nkellha minkellu allerġiji tqal bħalma tkellimna. Allura dawk in-nies il-wen ġurnata m'hemmx evidenza li nistontuhom mingħa problemi. Ok, diħlin ħafna messaġġi dwar diversi kundizzjonijiet, palma jedinna l-profs Iva tistaw tuħduwa il-vaċċin biss dejjem tajjeb li wieħed qiegħed taħt xi medikazzjoni partikolari jew ibati minn xi allerġija partikolari għandu jikkonsulta mal-konsulent tiegħu. Ta' aktar telefonati, grazzi li qegħdin magħna ninsabu f'Xandira diretta. Hello. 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 Qed nisimgħu. Ħanek, biex nistaqsi naqra l-profs. Fuq dik l-injection imħabba tal-pulmun, imħabba dik li nieħdu ta' kull 5 snin. Imħabba l-limonja tal-pulmun.
Dik l-injection, min ma jaqbilx miegħu il-penicillin, jista' joħodha dik? Iva, u tal-influenza, u tal-influenza ħadnija, u l-oħra tal-COVID? Iva, iva, tista toħodha, mhux l-allerġija ta' penicillin ma żommokx lura milli toħodhom. U bħala vaċċin tal-pulmun, hemm żewġ tipi, hemm wieħed li jdum għal-omrok, dak il-Prevnar 13. U li jħol li jdum għal-ħames snin, trepeti għal-ħames snin. Ok, kelli trombozi f'saqajja it-tnejn sentejn ilu wara li għamilt operation relatata mal-gajni. Taħseb li nista' noħodha l-vaċċin tal-COVID jien għandi 44 sena. Iva, importanti li toħodha, sinjura. Ok, xi ħadd qed jgħidilna, hi, I'm Mark, I have MS. Is it good for me? Iva, Mark, tista' toħodha, mhux problem. Ok, nieħdu aktar telefonati, grazzi li qed imana, hello. All right, thank you. Mela, Manuel li qed jieħu ħsieb illum it-telefonati qed jgħidilkom biex talqu il-volum tat-televiżjoni qabel titkellmu magħna, ta' hu importanti ħbieb. Insellimlek Karlu lid-Dr. Fenek kemm nistandu mingħajr l-asperina qabel ma nagħmel l-operazzjoni ta' għajnejja. Qed interessanti, mela, kemm nistandu mingħajr l-asperina qabel ma nagħmel l-operazzjoni ta' għajnejja. Fil-2009 kont għamilt operazzjoni tal-qalb u ili nieħu l-asperina minn dak iż-żmien sal-ġurnata tal-lum. Grazzi ħafna u nixtieqilkom il-festit tajba lilkom u lill-familja tagħkom. Grazzi lilek, sinjura. Skont x'operazzjoni tal-għajn se tagħmel, jekk se tagħmel katarratt lil il-ġurnata ma jwaqfulekx l-asperina, ferek operazzjoni oħra saqsi l-konsulent tiegħek. Tista' twaqqafha 5 6 qabel mingħajr problemi u mbagħad tibdiha wara l-operazzjoni jekk hemm bżonn twaqqafha, però saqs il-konsulent tiegħek għax xi ħafna l-operazzjonijiet llum qed isiru bl-asperina. Fejn fl-antik konna waqfu l-asperina għal kull operazzjoni, llum il-ġurnata anke operazzjoni maġġura, per eżempju, qed isir fuq l-asperina, mhix daqshekk xi ħaġa li qed nibżgħu minnha llum il-ġurnata. Ok, proset ħafna tal-programm. Karlu, proset kbira lill-profs. It-tifel tiegħi għandu 25 sena u xar ilu f'daqqa waħda niżillu nofs il-pulmun u kellu jiddaħħal l-emerġenza u għamlulu xi pipe ħabba l-ossiġnu probabbli għax miktuba ħażina. Aħna qatma konna smajna bdin it-tifel sportiv ħatma jagħmel ħat-tifel tagħna huwa sportiv u jagħmel ħafna training. Ok, aktar xi tifel kellu kondizzjoni li tissejjaħ pneumothorax fej b'xi mezz jittitħol l-arja fil-gaġġa tas-sider u allura il-pulmun jikkollassa x il-pulmun għandu bżonn vakum fis-sider biex jieħu n-nifs. Però jekk tinfaqalu bużieqa fis-superfiċi tal-pulmun, per eżempju, se titħollu l-arja u hemm sekonda daħlu pipe biex inneħħu l-arja ħalli mbagħad it-toqba tissiġilla ruħha u jmur għan-normal. Mhix xi ħaġa serja, mhux ħaġa serja. Ok, jien nagħmlu lu kuraġġ mela lil dan il-ġuvnot u lil din is-sinjura. Ħallew telefonata oħra. Hello, Karl. Nsellim lek Karl, hi, biex nkellimna għal professur. Qed jisimak. Qed nisimak baxx jien. Ħa ngħid, jiena kont għamilt it-test tad-demm u kienu sabuli li l-laguni u l-banana ma jaqblux miegħi u qatt ma ġifieri kont noħodhom qatt ma ħassejt xejn, però għax kont għamiltu biex nara nħabba biex nara kuxin gluten free, għatli li gluten free mintix, għatli il-banana u l-laguna ma jaqbdux miegħek. Issa jien għandi 75 years maluqa u għandi valf nixxi naqra u f'Mejju se jagħmlu li l-eko jerġu. Jimporta tgħidli kux tajjeb il-vaċċina għalija ħan isimek fuq it-television. Thank you xorta. Grazzi ħabib tiegħi u kuraġġ. Mhux problema, tista' toħodha minn biża
Apparti mill banana xalluli li ma jistaxivu? Lagumi, lagumi. Ok. Jekk xaħti kollu l-potassium fid-dem oli, jgħidu biex jevitaw l-affarijiet li għandhom il-potassium bal-banana t-tadan affarijiet. Ok. Telefonata oħra? Ħafna telefonati, ħafna messaġġi. Min kullum kien ġejjin? Hello. Hello. Nisakkar mill-professur, kjo ġbok? Il-prof Seti Sumar, Habib Biden. Hello, prof. Hansa seksjonadja kurzita, kjo ġbok. Jekk wieħed ikollu l-COVID-19, taqbdu l-COVID-19, meta jiġu l-vaksin. Jekk jieħu l-vaksin, dat fejqu mill-COVID-19? X'jagħmel? Jekk ikollu l-COVID-19, meta tiġi l-vaksin, tajjeb, u tkun qabdetek il-COVID-19, jekk tieħu l-injection tal-vaksin, dit fejqek? Tfejqek? Tfejqek, ismaħa, ismaħa daqs xejn importanti. Għadna, għadna ma, mhux qed nużawha bħala mezz ta' fejqan, hemm mediċini oħra effettivi llum il-ġurnata għal jekk xi ħadd għandu COVID-19 severa jkunu nistgħu fejquh. Però ħaġa li sirna nafu li mhux kulħadd li kellu COVID-19 irabbi reżistenza għaliha. Infatti perċentwali baxxa ħafna biss ikollhom reżistenza, għalhekk importanti li anke minkejja l-fatt li kellu COVID-19, xorta importanti li jieħu il-vaċċin ħalli nollulu ir-reżistenza għaliha. Però mhux qed nużawha bħala kura, bħala preventattiv qed nużawha. Kejn telefonata li jmiss u mbagħad nerġa' nduru għall-messaġġi. Nsabu f'xandira diretta. Flimkien mal-Prof. Albert Fenek. Hello. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon. Għandi problema naqra jiena allergika għall-ibuprofen. Nista' noħod l-injection, please. Thank you very much. U proset. Testa, testa, signora. Ok, jekk mara tieħu til-qima u wara toħroġ tqila, dak ħażin? Le. Ok. Hello. Hello. Lili Kar. Iva Habib lilek. Ok, props, forsi da xej barra mis-sujġett tiegħek. Darba kont xemmitlek dwar li liquid aw, jena 10 years ago, tajtom u mor fuq li liquid u ħajtit bidlet totalment, you know, appositivament biex nifhemu. Issa dolodu ċemp il-ħabib tiegħi, anzi ġab li rigal, dwar CBD oil għax imbagħti biex xatka jiena. Biex xatka. Biex xatka. U da is-CBD oil biex nifhemu li huwa l-istrat mill-kannabis biex nifhemu, right? Mill right? Issa to be honest, jiena provajtu darba pala drop saħt il-sini u ma tanċa petwani. Pero ġabli fiskun pala rigala xkelli il-birthday, whatever, u dana. Tirrikomandadot li huwa liquid. Jiena mpep l-electronic cigarettes, tifhem, dak il-mistoqsija. Ek tirrikomandanix niprovaħ, right? It's a good sustanza tajba biex niftieħ, mu prodott tajb. Għan nisimma fuq television hekk ma importax. Ok. Timment li tużax fil-doza rekomandata, iprovaħ, jaqbix miħak jule. L-importanti li ma teżagġerax il-doza u ma taqbis il-doza rekomandata. Dot, taħseb li min għandu kilwa wahda hija tajba l-vaċċina liħ? Iva. Kilwa wahda, iżommok tajjeb, tista' tieħu l-vaċċin minn inkwiet. Aħna nafu li l-vaċċin tal-influenza għandha xi tip ta' il-bajt. X'għadet jgħidilna min ikun allerġiku għall-bajt jista' jieħu din il-vaċċin hija kompletament differenti mill-vaċċin tal-influenza. M'għandax taqsam xejn mal-vaċċin tal-COVID. Iva, tal-influenza konna tkellimna darba kien tiftakar. Għandhom dan joħorġu vaċċin minn arbajt.
Labajt. Ok, għawek għandi ħafna messagġi, telefonati mu miexjif u ħammorru għal reklamċkej kenta minuta kollox, unerġaw inkomplu ftit ħiniħor mal-profs, ta' ibqaw maħna tal-waqt nerġaw niġlura, minuta kollox. Kulħadd jaf kemm iqerrieda l-umdità u l-moffa fid-dar hija l-għadu għall-bniedem. L-umdità tikkawża uġieħ flgħada u problemi fin-nirs. Is-soluzzjoni hija waħda. Dan kollu tista' tevitaħ mid-dehumidifier ta' Best Deal. Dan id-dehumidifier jiġbed darba u nofs ilma minn dehumidifiers oħrajn, jinġabar f'kontenitur jew tista' tqabbadlu pipe dirett madrejn u jibqa' jiġbed l-ilma kontinwu. Dan id-dehumidifier jaħdem bla kompressur. Dan ifisser illi huwa silenzjuż u fuq kollox tifranka mill-konsum tad-dawl. Bil-kontra ta' dehumidifiers oħrajn, dan jarmi sħana għalhekk faċilment jista' jintuża bħala heater u jinixxa fil-ħwejjeġ. Jista' jinġar faċilment minn kamra l-oħra għaliex jiżen biss 6 kilos. Tibqax tgħix aktar fil-moffa u l-umdita akkwesta dehumidifier ta' Best Deal għal prezz fenomenali ta' 270 euro b'sentej garanzija. Free delivery Malta Għawdex. Ċempel issa fuq 27-200-600-27-522-522 27-200-600 27-522-522 Ok, l-ura fil-programm il-kumplament sal-warlo f-sinari tajjeb trita niqsina xar minuti live miħaj waqdini trasmissjoni il-professur Albert Fenek ta' kull narta ġima ma prezza ħafna il-edin tkunu maħna. Nihdu aktar telefonati għal u kompletament il-volum ta' televizjoni għalli kull nistaw niftemu. Bħal dejjem. Hello. Hello, insemmilkom. Prof, jina bdejt niħu l-vitamina D minn 6 weeks ago. Pero tal-4,000 every day, niħu waħd every day, milligram. Kemm jiena u kemm it-tifel li għandu 37, qed nistordu taħseb li ħażin 4,000 a day vitamina D, f'daqqa waħda bdejt noħodha, ili 6 weeks noħodha, però issa jisa bdejt tistordini. Kemm jiena u kemm it-tifel taħseb li minna anti dot, please, prof, please. No, infatti id-doża ta' 4,000 hija dik id-doża li nagħtu normalment, jiġifieri m'hemmx inkwiet biha. Okay. Għandna aktar telefonati, faddina l-aħħar isu 8 minuti fil-kumpanija ta' xulxin tal-Prof. Albert Fenek, li najdulu grazzi ħafna li hemm jaċċetta l-istedina tagħna ta' kull nhar ta' ġimgħa. Hello. Hello, prosit verament tal-programm u tal-lajnuna kbira li tagħtu. Xi ħadd li għandu l-ulcerous colitis? Jista' joħodha l-injection, please? Iva, assolutament, signora. Aha, u jina imbati, għandi l-L4 u l-L5, u ħadd l-steroids, u apparently ma għadni moġuha ħafna. U jinżil li sal-qiegħ ta' saqajja, tak naħseb nista' noħodha, please. Iva, li tkollok ix-xatika, signora, qed jafas li l-kiker qed joqosu lek in-nerv ta' saqajk, però iva, il-vaċċin tista' toħodha mingħajr problemi. Aktar telefonati, ħannu ħudu daqxin settit, aktar telefonati, ndu settit ordu telefonati. Hello, Carl. Numru biss ta' 27500, 27600, dan ħalluħ biss għal-messagġis, 9970741, ok? Hello. Lili, u Carl, t-kellem. Insellim lek, ħabib. U għorofna tajjeb li l-ek u l-professur Albert Fenek. Għan għajdlek, profs, jiena mota għal-forina, u sabili fajs. Issa forse nuħuzewx l-arinġieti għaw tlita kull-jum. Dekka zin l-arinġa lija. Għax għat ma kienet fajs fil-għal-forina. Iva, l-arinġ, għabba l-arinġ. Jek għet jikol ħafna l-arinġ, iva, namlej. Il-għal-forina sensittiva għal-ċerta eker. U ċertament għal kull medicina li tieħu u tnaqqas. Jiġri jekk l-unika kambjament jagħmel kitħafna l-arinġ u telgħatlek daqshekk,
għandhom nejkun hemm kawża meħabba fiha. Allora ibidlulek id-doża u jiġu jiċċekkjawilek ta' spiss. X'inhu huma s-sintomi ta' trombosi? Trombosi ta' fej u ta' xiex, dik il-problema. Okay. Mela, min batinna li jispiċċa 1-2 jgħidilna ta' xiex. Ok. Hemm aktar minn tip wieħed. Le, hemm trombosi ġovina. U għandek jista' jkollok trombosi ġovina ta' si, jew tal-id, u mbagħad hemm trombosi tal-arteri li huma aktar perikolużi. U mbagħad trombosi tal-arteri tal-kulpati tal-ġisem, tal-qalb, tal-moħħ, tas-si, tal-id, tal-musrana. Għalhekk jiddependi x'tip ta' trombosi u ta' fejn. Ok, xi ħadd qed jgħidilna tibatilna minn barra minn Malta mill-lider li nsellmu lil ħafna Maltin li jkunu qegħdin isegwuna fuq l-internet. Nsellmulkom minn hawnhekk u grazzi talli tkun qegħdin issegwuna wkoll. Xi ħadd qed jgħidilna wkoll jiena għamilt transplant tal-fwiet, nieħu l-steroids, taħseb li għandi għal xiex noħodha it-tilqima, profs? Iva, importanti. Nsellmu l minn hawnhekk lil dan li batilna l-messaġġ qed jisegwina minn fuq l-internet. Ok, min ibati bl-IBS jista' joħodha? IBS hija anzjetà, hija problema li tiġi mill-anzjetà. Jiġri importanti toħodha bekk ma jkollokx l-anzjetà li se titwekka bil-COVID. Okay, niħdu telefonata, telefonati huma mhix hawnlejn, it-tnejn li huma 27 500 500 27 600 600. Għalqu l-volum tat-televiżjoni. Hello? Hello. Nsellim lek. Nsellmilkom. Nsellmilkom. Jiena sena u nof siglu għamilt il-reparazzjoni. Sinjura, għala Għala il-volum ta' televizjoni. Għadon kemma fżawk biex tala il-volum ta' televizjoni għax inkella ma' nifmuk, xta? Ok, please, Karl, tista' tistaqsi il-profs jekk xi ħadd ikollu l-COVID imma jkun bla sintomi u allura ma jkunx jaf u jieħu l-vaċċin, dak ħażin x'jiġrilu, please? Le, mhux se jiġrilu xejn ħażin. Però biex ikun jaf li huwa asymptomatic, bil-fors irid jagħmel it-test, mhux se jkun jaf li huwa asymptomatic sakemm ma jagħmilx it-test u jaf li għandu l-virus, però mhux qed iħoss xejn. Jiġifieri se tkun sitwazzjoni ta' xejn anomala hemmhekk. Ok, jiena kelli attakk ta' isamic colitis. Nista' noħodha l-vaċċin? Iva. Hi Karl, proset ta' kollox, jien għandi oħti li ma tistax tiżboħ xara għax kien intef ħila wiċċa u tawa l-steroids u meta marret tiċċekkja x'jaqbilx magħha għalula xi jikel. Tista' tieħu din il-vaċċin? Probabbli iva hux. Skon kem kien sever l-allerġija. Għaxaw għawnis minħabba xie ingredienti li jem fil-zebba partikolari jintafħilu wiċċom. Yeah. I mean, il-ġilda hija xi ħaġa ħajja wkoll. Jekk ikollok valv tal-qalb ma jiffunzjonax sew, difettuż. Tkun tagħmel ħsara meta tmur timxi u ta' nifsek aħjar ma timxix anke għal 5 minuti biss? L-għonet jiddependi kemmu difettuż il-valv u biex qed jista' passarek il-qalb jew le. Però anke jekk dawk li għandhom valv li qed jista' pazzar qalb u għandhom qalbhom dajfa, importanti li jiċċaqalqu. Jiġifieri jekk ta' nifsek meta timxi, importanti li teżerċita ruħek fil-limitu li ma tastax nifsek. Però importanti li tiċċaqlaq biex toqgħod era ma tiċċallax. Ok, telefonata oħra. Għalqu l-volum tat-televiżjoni. Hello? Hello? Hello?
Hello. Inselmulek. Hello, good afternoon, Carl. Good afternoon, Prof. Fenek. Profs, jekk joġbok, nixtieq nisaqsik dwar di l-injection tal-COVID. Jina imbati bil-hay fever, għax kienxom bżar, trap, whatever, fwiħa, natas blamment. Pero, minn February law, abditni xrira xotti, umbat kultant nisol naqra katarru. Issa jina sizden montanti tabib, u tani apposta pinnoli għall-allergija, għallilija allergija. Kellu għandu kulxi difikulta u batni namel il-chest x-ray, mort, uġi kollox tajjeb li mandi xej, la fil-bronki, whatever, għax jina għatlu li meta nisol umbat, jisuf dikin għarkatarru jkolli naqra wizing, u naqra nonfuħ naqra. Usa u ma kienem xej fih. Issa sinżden jina għadni fuq dawk il-pinnoli li tani ta' doza 5 mg, Issa jien ċempitlu last week u għatlu daw għanħodhom tru lajfin. Għalli li għan għalek xnaw, għalli li għanti għettajt l-improvjajt. Għax vera, nisol xot ftit fil-bot. U flasġija għadni għad dikin naqra titla li naqra katarru. Issa u għalli li fil-kas waqqafom. Għalli wara kif tmur. Għalli mbatek tibda, għalli jarġa ibda ħudhom. Għalli fil-kas narġa niċċekkja għalek naqra ċest. Issa jien nixtieq nistaqsik profs. Għalli x'affarijiet oħra jiġu jikkumplikahom li u fil-fatt qed nibża. Besides that, jiena nista' nieħu tal-COVID, that's number one. U once li jiena diġa ħadd ta' ċest, taħseb li għandi bżonn narġa mmur jien nagħmel ċest x-ray? Għax jiena ġifieri ħan itkellem fuq l-istess suġġett li kelli ma' dat-tabib. Issa fuq one point u li l-oġġett battili ħafna. Allura taħseb li hemm bżonn noqgħod narġa' nibla r-raġġien u nista' nieħu tal-xi sima nirringrazzjakom ħafna. Thank you, profs, u all the best. Thanks. Okay, dik kienet l-aħħar telefonata llum. Profs f'dejk. Palma naqbel, hay fever mhux allerġija severa u tista' tieħu l-vaċċin assolutament moħok tranquil. L-allerġiji jiġu jmorru għalhekk il-mediċina m'hemm xafet oħra mirħin kollu ġieli jkun hemm staġun fejn l-allerġiji jkunu għamen ħadd ieħor, però ma jfissirx li għandek tieħu mediċini mirħin kollu palma għalhekk it-tabib tiegħek jekk jerġa' jġilek hemmhekk imbagħad terġa' tibda toħodhom. Però mhux għalejja. Prof Fenek, nirringrazzjak. Dejjem pjaċir, Karl. Grazie mill-qalb. Il-jum it-tajjeb, happy weekend, God bless you. Nerġgħu nintaqgħu nhar il-ġimgħa jekk Alla jrid. Nisfera. Thank you very much. Bye. Grazzi kbira lill-Prof Albert Fenek illi għalija jfisser ħafna. Meta il-Prof Fenek konna ċempinnilu wara illi kien irreżenja mill-Parlament. Ħadna ċans u għadna ħanċempilu lill-Prof Fenek. U l-Prof Fenek Aċċetta ma l-ewwel għalli iwa Karl nixtieq niġi fil-programm. L-ewwel darba li ġej kellna respons enormi bħalma kellna llum u bħalma jkollna dejjem ta' kull nhar ta' ġimgħa. U l-profs għalli Karl jiena għal miegħek, jiena għal mat-telespettaturi tagħkom. U għamel appuntament li ta' kull nhar ta' ġimgħa jkun magħna. U ta' dan ngħidulu grazzi kbira mill-qalb tas-support li jagħti l-istazzjon u l-għajnuna li jagħti lil eluf ta' Maltin u Għawċin permezz ta' televizjoni u anki wkoll permezz tal-ħidma tiegħu kariera twila ta' ħafna u ħafna esperjenza u snin illi llum il-ġurnata waslitu għal wieħed mill-aktar professjonisti mfittex fil-gżejjer Maltin u Għawċin u anki wkoll lil hemm min xtutna. It-tlieta u ħames minuti ftit riklami kif niġi lura ħanitkellmu dwar il-festi li ġejjin kemm huwa importanti li jekk ħan ixorbu ma nsuqux. Nibqgħu magħna.
fil-waqt li nirringrazzjakom ħafna li qegħdin miegħi f'din it-trasmissjoni tagħna f'xandira diretta llum għandna 11 minn dan ix-xahar ta' Diċembru sena 2020, il-ħin huwa it-tlieta u kważi 6-17 il-minuta minn hawn u fit-talħin ieħor għandna nagħmlu kollegament ma' Mike Orland illi flimkien miegħu mill-Fundazzjoni Ħarsin Soċjali se niddiskutu dwar dawn il-żminijiet tas-sena fejn ħafna u ma dawk illi forsi kollhom xi parti li mhux suppost imma nafu li ħajsiru li ħajntaqgħu xi ħbieb flimkien u jixorbu li mhux suppost imma nafu li ħajsiru u li nafu li ħajsiru abu li mhux suppost aħna ħanħeġġukom biex ħadd ixorbu ma suqux għax is-sewqan huwa huwa perikulus ħafna meta persuna ma jkunx 100% f'sessieħ. U għalhekk ħanħeġġek biex tibqa' magħna ħalli flimkien nassistu għal din is-sessjoni. Però qabel ejja inħeġġukom ftitek u anki wkoll nidħlu fl-atmosfera ta' dawn iż-żminijiet sbieħ tal-mil. Temperatura fil-gżejjer Maltin huwa ħawċin 17-il grad kellha titla l-inqas 13-il grad. Jiena hawnhekk tista' tgħid li kważi kważi diġà beda bil-mod il-mod mhux jidla imma jibda bil-mod il-mod naraw illi x-xemx tosfor għalkemm illum ma tantx ħarġet wiex x-xemx bħalissa din naraw inkwadratura sabiħa ta' Pjazza Tritoni ftit tal-menu movement aktar mis-soltu għalkemm huwa 23 minuta naqra nies hemmhekk qegħdin naraw anki wkoll diħlin fil-Belt Kapitali, l-Belt Valletta. Illum il-funtana tidher li miex hawnla kompletament minħabba anki r-riħ, is-sensors tar-riħ illi waqfu l-ilma milli jixal kollu. Okej, naddu għall-kanzunetta. Okej, ħammorru għal ftit mużika ibqgħu magħna il-ħin preċiż huwa 23 minuta wara Mike Orland għandu jingħaqad magħna it-tabib Frank Portelli wara mbagħad it-tabib Frank Farrugia sal-ħin tal-5.
Barbara Streisand flimkien ma' Michael Bublé daħluna aktar fl-atmosfera tal-Milied. Il-kumplament sallu wara l-offsinari tajjeb il-ħin huwa 3:05 minuti. Mike Orland jinsab miegħi. Insellim lek Mike. Sellemi lek u t-telespettaturi kollha. Grazzi ħafna li tinsab magħna. Fil-fatt jiena fil-bidu tal-programm u anke ftit tal-ħinilu provajt iwassal l-appelli tiegħi li għalkemm mhux suppost li jkun hawn parties, mhux suppost li niltaqgħu. Imma nafu li ħajiltaqgħu u nafu wkoll li ħajkun hawn parties. Issa nafu li mhux suppost imma hekk ħajjiġri. Ma rridux bil-fors il-parties biex nixorbu, ġifieri. Ukoll, ukoll, ukoll. Imma llum ħanitkellmu dwar suġġetti li jiena joġobni ħafna, niftakar li lura fi snin konna minna kampanja qawwija dak iż-żmien flimkien mas-setqa. Irnexxiet għaliex ma kienx hemm inċident wieħed niftakar bejn il-Miliet u l-ewwel tas-sena u kien irnexxiet u nisperaw lillum ukoll nibdew waslu dan il-messaġġ. U mhux vera. Ma dubju ta' xejn, jiġri dak huwa dejjem lantan aħna il-ħsara ma nixtuqha fuq ħadd. U ovvjament meta wieħed ikollu ftit kontroll allura rajdu isma għaliex ma nix neżerċitaw dak il-kontroll dejjem. Mhux biss fi żminijiet bħal daw imma dejjem għandna nieħdu ħsibna nfusna. Ovvjament li nixorbu b'moderazzjoni hija waħda mill-iktar affarijiet importanti. Kemm taħseb illi illum il-ġurnata hawn nies li mhumiex konxji ta' dan? Ovvjament jisimgħu b'inċidenti, imma kull tiskanta kultant xorta waħda u min jgħidlek kulej imsaħħti inkapaċi insuq. Ha jinsija. Naħseb sfortunatament in-nies ibatu minn konfidenza żejda aktar milli ħaġa oħra. Ġifieri ma naħsibx illi qataw xi ħadd ġo Malta, biex ħanej ġo d-dinja ma ġo Malta, illi ma semax il-messaġġ li aħna ngħidu tixrobx u s-suq. Però għaw, ħafna minn ħajajdlek imma jien nista' nixrob daqshekk u nista' nixrob daqshekk u nkun għadni naf x'qed jiġri, u nkun għadni naf. Naħseb dik hija d-diffikultà u biex dak li jkun jifhem ftit li din mhijiex kwistjoni biss personali, li mhijiex kwistjoni ta' inti x'taħseb jekk hux tajjeb jew le, dak jifossok ta' malajr. Għaliex dawn huma affarijiet li inċidenti jiġru f'sekondi, fi frazzjoni ta' sekonda, jien meta bdejt insuq. Niftakar il-missieri dejjem jgħid li bni moħħok hemm għax mhux biex qed tagħmel inti imma x'qed jagħmel ħadd ieħor, trid tkun attent għall-iżball ta' ħadd ieħor. U wieħed meta nkunu taħt ċertu livell ta' alkohol intossikati bl-alkohol, hemmhekk l-attenzjoni tagħna tonqos ħafna u r-reattività tonqos ħafna, ġifieri kemm nafas break malajr. Tonqos ħafna kemm ninduna li xi ħadd ħajoħroġ li. Għax mhux bil-fors li żball nagħmlu jien imma jista' jkun ħajagħmlu ħadd ieħor. U hemmhekk xorta l-attenzjoni tiegħi imma tista' tevita għax hekk. Le, fil-fatt dak li qed tajt huwa minnu 100% kulħadd tista' tajt illi għadda minn xi esperjenza ta' dan it-tip, issa minn b'ħafna u minn forsi bi ftit. Fil-verità, anke jekk ikollok ħsieb f'moħħok ukoll ma tkunx taf x'inti tagħmel, kemm il-darba minni għadi u ħansaqsi lit-telespettaturi tagħna, kemm il-darba naslu f'post, f'destinazzjoni u ngħidu il-laħwa jien kif wasaltaw. Ux. Bla dubju ta' xejn naħseb illi l-ġisem tagħna jidra il-sewqan jagħmlu bi żmien xi ħaġa awtomatika. Tajjeb? Għandna il-mapep impinġija ġo moħħna, nafu fejn huma l-iskossi, nafu fejn huma l-ħofor, ħafna drabi fit-toroq aħna u sejrin. Jiġifieri eħe, nidħlu naqra f'automatic mode. Issa dak l-automatic mode diġà jnaqsilna l-attenzjoni tagħna mis-sewqan. U x'hekk, allura importanti li aħna jkollna attenzjoni doppja fejn ikun is-sewqan u l-alkohol żgur ma jgħinix biex dik l-attenzjoni doppja inżommuha u nkunu nafu. Allura aktar ċerti x'qed nagħmlu aħna u x'qed jagħmel dak kollu li qed idur mar-roundabout, dak li ħireġ minn side street, tajjeb, dak li ġej gas dawn minn hemmhekk u ma jafx hekk kienu x'ħanaqla jew le, dak li qed idur ħdejja ma m'għandux indicator, ma nafx fejn u sejjer. Tajjeb, jiġifieri dawn kollha huma importanti li aħna inżommu attenzjoni. U għalhekk il-messaġġ tagħna jibqa' hekk hux għaliex l-attenzjoni hija importanti ħafna. U moment, kunu attenti minn momenti oħra.
Tajjeb li ngħidu wkoll, Mike, illi f'dawk iċ-ċirkustanzi f'dawn iż-żminijiet ikun hemm ċirkustanzi forsi aktar wieħed irid joqgħod attent għaliex kif qegħdin ngħidu mhux biss trid toqgħod attent int, imma x'qiegħed jagħmel ukoll ħadd ieħor. U xi rridu nfissru bih dan? Anke fil-ħajja ta' kuljum rridu nimxu b'dan il-mod, aħseb wara f'mumenti fejn kapaċi kulħadd ikun ħadak forsi dak il-drink żejjed. Mhux vera. Eżatt. Issu meta inti persuna li ma nafx qiegħed ftit imxengel imma kulħadd ta' madwarek taf illi huwa attent għal x'qed tagħmel inti, tajt mela l-attenzjoni qiegħda ffukata fuqi u dak li ħanamel jiena jista' jekk li żball inkun ħanamlu jien jikkoreġi ħadd ieħor. Imma f'mumenti bħal dawn u meta aħna qegħdin insuq fi traffiku, ma tistax tajt il-persuna l-oħra kien jgħix taħt l-effett ta' sostanzi oħrajn, qed ngħid sostanzi għal insew illi drivers oħrajn jew aħna stess nistgħu nkunu biss influenzati mill-alkohol, jeżistu drogi oħrajn li jintużaw li bla dubju ta' xejn jitelfu wkoll mill-attenzjoni tas-sewqan. U aħna qatt ma nafu n-nista' madwarna x-xufira l-oħra li hemm fi traffiku taħt liema effetti jinsabu. Allura importanti li noqogħdu attenti li eħe. Irridu nikkonsidraw ftit li forsi ħafna iktar nies kienu qegħdin jiċċelebraw, allura jista' jkun li ħafna nies ma qadux attenti f'daw iċ-ċirkostanzi. Fil-fatt għandi messaġġ interessanti ħafna u mhux twil wisq imma naħseb illi fih effett. Proset talli qegħdin tiddiskutu dan is-suġġett għaliex membru tal-familja tiegħi kien mhux f'sessieħ saq il-karozza. U kawża tiegħu weġġa lil min kien miegħu. Baqa' sal-lum il-ġurnata b'din ix-xofa. Jekk jogħġobkom ħbieb jekk verament tħobbu lilkom infuskom lil tal-familja u lil ta' madwarkom, jekk se tixorbu, issuqux. Interessanti. Interessanti ħafna u jekk nista' ngħaddi kumment fuq dan importanti ħafna u inkwetanti ħafna. Statistika li t-tina l-World Health Organization tajjeb li hija nistgħu ngħidu hekk il-bodi dinji li tieħu ħsieb is-saħħa tal-persuna nisimgħu ħafna fuqha fi żmien il-COVID bla dubju ta' xejn, naf li kien is-suġġett ukoll li kien qed jiġi diskuss minn ħafna interventi li kellef qabel. Il-World Health Organization tgħidilna illi fid-dinja tajjeb speċjalment meta wieħed jara il-mewt ta' żgħażagħ bejn l-20 u l-24 sena. Tajjeb, kwart minnhom, jiġifieri ara x'ammont ta' żożija, ara x'ammont ta' nies qabli li jistgħu jaħdmu, li jistgħu jipproduċi, kwart minnhom il-mewt tagħhom ġejja minn affarijiet relatati mal-alkohol. Jew mill-użu tal-alkohol, jew inkella minn inċidenti li jiġru minħabba l-użu tal-alkohol. Jiġifieri din hija inkwetanti ħafna. Il-żgħażagħ bejn 20 u 24 sena. Kwart minnhom nitilfuhom minħabba l-użu eċċessiv tal-alkohol. Qegħdin insemmu eluf u eluf u eluf kbar ta' nies in their prime time kif nistgħu ngħidu tajjeb fl-aqwa żmien tagħhom, tajjeb naf kemm hawn min jgħira lilhom għandhom 20, tajjeb ħali l-ewwel wieħed, imma kemm hija ħasra li dawn iż-żminijiet nesaġeraw l-alkohol u l-inċidenti kollha li jiġru itelfu l-ħajja ta' dawk iż-żgħażagħ jew ta' nies li qegħdin magħhom, nies li jkunu qegħdin jaqsmu triq, qegħdin jużaw it-triq normalment, nies li għaddejjin broti, tajjeb u mezzi ta' trasport oħra li tant illum nippruvaw inħajru n-nies biex jużaw, imma fil-verità jekk jiena xufier perikolus fi triq mhu qed ngħin il-ħadd lalil innifsi lal dawk li qegħdin rikbin miegħi u laqqas il dawk illi qegħdin jużaw it-toroq. Tajjeb illi nfakru illi l-livelli tal-alkohol mill-2018 l-hawnhekk tnaqsu ġewwa Malta, ġifieri anke s-sewqan taħt l-effett tal-alkohol, rridu noqogħdu ħafna iktar u rridu nixorbu ħafna inqas biex inkunu fil-parametri tal-liġi fejn jidħol is-sewqan taħt l-effett tal-alkohol. Ovvjament dan jieħu importanza esponenzjali, infatti livelli ibjex għal min huwa driver li għadu jibda fl-ewwel sentejn, tajjeb kif ukoll drivers li jagħmlu ċertu commercial driving, illi
trakkijiet, vannijiet, tajjeb illi għandhom it-tabija. Meta wieħed imbagħad jikkonsidra li x-xufira li jagħmlu xogħol ta' ġar ta' nies il-livell konsentit li lhom baxxejn. Jekk inti taxi driver, jekk inti driver ta' minibus, inti il-livell ta' alkohol ġo ġismek waqt issu qed ikun zero. Zero. Tajjeb, jiġifieri importanti ħafna għaliex importanti hawnhekk nisq ukoll li jekk jiena krejt mezz ta' trasport biex mort u xrobt u ma soqx jiena. Importanti li t-xufir tijaj, ovvjament, ikun lucidu bizzejet u ma jkunx taħt l-effett. Ġifri, hemm ħsieb għalfejn qegħdin daw il-gradwatorji differenti. Importanti li nżommu magħhom għaliex kif qegħdin ngħidu. L-inċidenti ta' traffiku sfortunatament jistgħu jkunu fatali f'sekonda. Tajjeb, jiġifieri ħadd ma jagħmel biex iweġġgħu, ħadd ma jagħmel biex iweġġgħu lil ħadd ieħor. Tajjeb, però huma affarijiet li jiġru u sfortunatament kif qal tajjeb dak is-sinjur dak il-messaġġ. Ikollok tibqa' ittabba bil-konsegwenzi kif jgħid il-Malti tajjeb ta' rimors, ta' xġara, ta' telf ta' ħajja ta' ħadd ieħor tul il-ħajja kollha tiegħek jekk inti ma titlifx ħajtek inti stess. Okej, xi ħadd ieħor qed jgħidilna għandkom stampa ċara x'ġara tant snin ilu bil-prinċipessa Diana meta allegatament jgħidu l-driver kien xurban, probabbilment ma kienx joqtol l-għalila. U lanqas il-dawk li kienu rigbin miegħu. Please tixorbux u suqu. Xi ħadd ieħor qed jgħidilna proset ħafna lill-Fundazzjoni Ħarsien Soċjali kemm jagħmlu ġid mas-soċjetà mhux biss b'dak li qed titkellmu Karl imma f'ħafna affarijiet oħrajn relatati mal-ħarsien soċjali. Napprezza ħafna. Messaġġ ieħor, Karl jekk joġobkom waslu dan il-messaġġ lill-awtoritajiet. Aw ħafna nies illi jkunu ħirġin minn parties jew inkella minn xi tieġ, forsi mhux bħalissa, imma li jkunu taħt l-affett tal-alkoħol u xorta waħda jisuqu. Karl għandna bżonn indaħlu inbidlu ftit il-kultura tagħna. Jiġifieri l-ewwel nies il-kultura mi skuża, il-kultura tinbidel. Kultura tinbidel kullum kien aħna ma għadniex nejxu fi żmien l-1900 xejn, tajjeb, jiġifieri inhu kienu qogħdu ngħidu għax dik il-kultura tagħna li għandna noħorġu nixorbu. Għall-kultura tagħna nistgħu noħolqu alternattivi. Nistgħu nagħżlu persuna minn bejnietna li ħriġna flimkien aħna biex ikunu designated driver u dak il-lejl ma jixrobx jew ħad drink u waqaf kmieni milli jixrob biex l-ammont tal-alkoħol tiegħu jilħaq jitbaxxa. Jeżisti llum mezzi mitwieħed ta' taxi, ta' driver assisted traveling, ta' kollox. Illum b'hekk jiġi wara l-bib ix-xufier. Ejja nużaw dawn l-alternattivi. Ejja meta aħna qegħdin nixorbu nużaw drinks li ma fihomx alkohol. Illum insibu numerevoli. Birer alkohol free. Tajjeb, illum anka d-dinja tal-alkohol, anka l-biznis tal-alkohol, għaraf il-isma wasal iż-żmien illi jiena tajjeb ditta importanti ġganteska fil-birra, illi nipproduċi l-birra minn alkohol. Għaliex hemm pubbliku hemm barra, hemm pubbliku li jrid jużaha, u hemm pubbliku li jrid joħroġ jieħu pjaċir. Imma ma jagħmilx dannu. Jiġifieri illum kull fejn morru u hawnhekk. Nixtieq nagħmel appell anke għall-kummerċjalisti tajjeb li jekk m'għandekx għati din l-opportunità. L-għażla. Żatt, għati din l-għażla għaliex illum. Tajjeb jieni għaliex m'għandix immur nieħu birra u ma jkunx fi alkohol. La teżisti, kieku ma teżistix ngħid isma'. Mhijiex xi ħaġa. Ħajjivvintaw għalija? Le. Tajjeb, cocktails, jeżistu l-mocktails, tajjeb li huma l-istess tomiet imma mingħajr l-alkohol. Għaw ħafna opportunitajiet. Fis-sens, jina dejjem niftakar, jisu illi xi ħaġa li dejjem tal-limtu bħala setqa nippruvaw ħafna nagħmluha. Dbeżax, issirx tal-babaw għax in-nies ma tħux biex tisimak. U din ngħidha anke ngħidha mal-ħaddiema tagħna. Ejja nipritkaw fuq l-alternattivi. Illum in-nies m'għandhom skuża, għandhom l-alternattivi. U dak li nixtiequkom tagħmlu, aħna ma ngħidu lħadd oqgħod ġewwa tajjeb ġokantuniera tħux pjaċir. U mela ma tħux pjaċir, u mela ma tiltaqax ma n-nies tal-familja tiegħek, kieku ovvjament fil-limiti tal-COVID, imma il-verità hija hawn mezz ta' kif tista' tieħu pjaċir b'mod san. Għamilha. Tifhem, jiġifieri aħna m'aħniex fil-business illi nbeżżgħu,
mhuwiex xi ħaġa li naħsbu li taħdem għaliex fil-mument tal-pjaċir dak li jkun. Taf xiex ikun ħajsuq tgħidu isma, tgħid birra bla alkohol mhux tixrobx. Tixrobx jgħid aħna noqgħod hawn ħares lejkom, imma jekk tista' għandek oġġett xi tiegħek li ma fih alkohol dak il-mod, dak il-persuna ħajjoinja, ħajju pjaċir xorta għax il-pjaċir ġej mill-fatt li hemm l-attività qed ngħidu ċajta qegħdin nitku bejn ħbieb tajjeb. U mhux min eżattament xorob. Jekk qiegħed tieħu pjaċir x'imkien, xrobt luminata, xrobt non-alkoholik bien, jew xrobt non-alkoholik cocktail, il-pjaċir ħadd jieħdu xorta atmosfera qiegħda hemm. U din hija importanti. Jiena nista' nikkonferma dak li qed tgħid. Jiena illi kważi 8 snin ma nieħu alkohol, ma diri xejn, letteralment xejn. U l-ambit, laxi l-ikjer, pjuttos jagħmel lid-deni. Kienet deċiżjoni tiegħi, għall-bidu kienet xi ħaġa ibsa. U forsi kont ngħid isma' ma nieħux pjaċir jekk jiena noħroġ u ma nieħux l-alkohol. Illum il-ġurnata laqqas hija li xju, laqqas nagħti każ, wadiri qas qatt ma tkellim ta' iżjed, nkun onest, issa normali. Jiġifieri, m'hemmx għalfej, qabel tgħid xa noqgħod nixrob l-ilma, le llum qasek għalfejn, m'għandekx għalfejn tħossok redikolu. M'għandekx għalfejn tieħu luminata, hu birra non alkoholika. U cocktail non alkoholiku. Illum għaw, għax jiena niftakar kien tixrob xi noqgħod bil-koka ma mhix ħa nagħmel. Ekku, ekku. Vera, vera, sewa tajt. Li nista' ngħidu li biex anki wkoll niftħu daqsxejn id-diskussjoni fadilna ftitħin ieħor, u kemm tibqa' ċar, kemm tibqa' tirraġuna, kemm tibqa' tifhem iżjed, kemm tibqa' tieħu aktar gost, kemm il-darba morna x'imkien xrobna u ħan nuża l-kelma bil-Malti fottejna s-serata. Għaliex għax forsi ħassejna l-istonku tiela, tuġġana rasna, naħbat l-emmu taħbat law, ġeju sejjer il-bathroom minħin kollu, eċetera, eċetera, vol diri. Forsi pallajt żejjek ma tkunx taf x'inti tajt, kulħadd skużi beżlaq fil-widnej, da' mhux gost, l-għada fil-għodu, kważi kważi hawn min jgħidlek imma niftakar xejn, ta' jien għatlek hekk, jew jien għamiltek. Vol diri jekk xejn tibqa' tgħix, tibqa' tiżisti, mhux letteralment, skużawni, tinsa kollox. Xi ħaġa li niftakru wkoll huwa li l-ġisem tagħna mhux lakemm jiżmal tixxi l-alkohol daqshekk malajr, jiġifieri il-ġisem tagħna irid ikun f'ċertu kundizzjoni tajba biex ineħħi l-alkohol minn ġo fih, minn ġewwa l-stonku, l-kliwi tajjeb, jiġifieri u kollox irid ikun irid jaħdem alloġġ biex il-ġisem. Però xorta għandu limitu, ma jistax titfalu 4-5 drinks f'sija u tippretendi li ġismek ħasel kollox. Tajjeb, sawara ftitħin, jiġifieri jekk inti tagħmel lejla tixrob, jaf għandek salada fil-għaxija biex il-ġisem jerġa' jiġi lura nadif, tajjeb, u sobri u mingħajr l-alkohol. Jiġifieri l-alkohol ma jitneħħix faċilment u daqshekk malajr. Illum jekk tieħu fi xkun birra, tajjeb li fih forsi 4% alkohol biex ngħidu hekk u ħadd pinta, tajjeb, malajr dak għandek bżonn tliet sigħat biex il-ġisem jitnaddaf minnu. Jiġifieri mhux lakemm tajt, ovvjament mhux qed insemmi spirtijin tajjeb fejn l-alkohol kontent jitla ħafna biss fl-imbejja diġà tlajna 12, 13, 14 għandek anke ta' 16% alkohol volume. Jiġifieri hemmhekk l-ammonti ta' alkohol li tkun qed tixrob. U l-ġismek irid inaddaf minn ġo fih huwa livell għoli huwa allura li inti terġa' tiġi ċar fil-ħsibijiet tiegħek f'dak li qed tagħmel, f'dak li qed tgħid, irridu ċertu ħin. Xi ħaġa oħra u li forsi kemm ma nintebħux illi nkunu radikoli illi nagħmlu ċertu affarijiet illi li kieku tkun f'sessik ma tagħmilhomx. Jiena niftakar darba kont qiegħed ġo tieġ snin ilu. U taf inti kulħadd pulit u għall-bidu kulħadd dritt u kulħadd smart. Però fl-aħħar mill-aħħar
kulħadd fdeq fid-dance floor u minħabba li l-alkohol jibda jagħmel b'dak li jkun, tibda tara ċertu affarijiet u meta tkun f'sessik tibda tgħid possibbli jiena kont nagħmel hekk pereżempju. U konna jiena u persuna oħra mill-medja li ilu involut fil-entertainment f'barijiet għal ħafna u ħafna snin u ma jixrobx. U konna jiena u biss qed inħarsu lej xulxin u nitqu b'dak li bdejna naraw titħaq fis-sens li tgħid ara daqsxejn kif jasal ċertu nies li kultant ma jixraqilhomx li jagħmlu ċertu affarijiet permezz tal-alkoħol. Issa jiena lija jekk id-droga nafu li hija ħażina, l-alkoħol huwa wkoll ħażin, issa tgħidli allura ma nixrob xejn. Jekk hawn alternattivi, jekk tista' tieħu pjaċir mingħajr alkoħol, ibqa' fiċ-ċert li l-memorja tiegħek ħad tkun aktar sana, ħad tkun taf x'inti tajt u ħad tibqa' tiftakar dak il-pjaċir 100%. Mhux tinsieħ. Jiena naqbel ħafna miegħek, Karla, għaliex waħda mill-li kbar issues, speċjalment min ikun imdorri ħafna jixrob, hija jżomm il-livell tal-kontroll. Jiġifieri thank God ħafna jnexxilhom jixorbu b'kontroll, però min dan il-kontroll m'għandux u qed insemmu hawnhekk nies li għandhom problema ta' alkohol pereżempju, il-kontroll joħroġ ħafna iktar malajr minn idejhom minn nies oħrajn. U bir-ritmu allura li wieħed jibda jixrob fih tajjeb jibda jixrob maġġel ħafna, tajjeb jibbinġja, jiddaħħal ħafna drinks f'ħin qasir, hemmhekk il-kontroll ħajintilef iktar. U jekk inti diġà għandek diffikultà biex tikkontrolla li nifsek fejn jidħol l-alkohol, meta wieħed imbagħad qiegħed ovvjament taħt l-effett tal-alkohol, hemmhekk kollox jibda jiġi anke x'tajt u x'tagħmel u kif tkun jekk inti xliebes jew żmattat. Għaliex id-deċiżjonijiet tiegħek huma kollha impaired bl-alkohol, jiġifieri din mhijiex xi ħaġa ta' li inti tibqa' fis-sewqan biss, inti mhijiex xi ħaġa fuq x'ngħid biss jew kemm nixrob biss, imma timplika dak kollu li aħna nagħmlu u dak li aħna nieħdu deċiżjonijiet. Is-sustanzi li jaffettwu il-moħħ tagħna kollha ħafna drabi b'xi mod jew ieħor itelfulna l-abilità li nieħdu ċertu deċiżjonijiet. Tajjeb? Aħna ħafna drabi bil-deċiżjonijiet nieħduhom bil-parti ta' quddiem tal-moħħ dak li ngħidu l-front il-lob illi jiġi affettwat ħafna u jislowja ħafna fil-ħidma tiegħu meta l-ġisem ikun taħt is-sustanzi huma x'in huma. Allura d-deċiżjonijiet tagħna jkunu dak li ngħidulhom aħna impaired, deċiżjonijiet li mhumiex bil-fors tajbin. Għaliex? Għaliex huma affettwati mill-moħħ illi r-reġim tiegħu li bih qed jieħu deċiżjonijiet baxxielu ħafna. Tajjeb qisu id-decision making part tagħna tislowja ħafna. U allura hemmhekk fejn anke fis-sewqan tagħna nagħmlu deċiżjonijiet żjiena nafsu l-break tard u dawn l-affarijiet kollha li jista' xi mod. Okej, ħanaqra daqsxejn xi messaġġi, ħaġġi punti jiena, mhux biss iż-żgħażagħ imma anke wkoll aħna l-adulti rridu noqogħdu attenti għax nabbużaw għaliex naħsbu li għandna żmien ma jiġrilna xejn jekk nixorbu u nsuqu. Xi ħadd ieħor qed jgħid il-parametri tal-liġi qegħdin hemmhekk għall-kidba għaliex ibqgħu fiċ-ċert illi kieku jmorru wara kull attività soċjali dejjem ħajaqbdu aktar nies illi jixorbu jsuqu. Xi ħadd hekk qed jgħidilna wkoll li apparti dak kollu li qegħdin tgħidu hemm is-saħħa fin-nofs kemm hawn nies illi mardilhom il-fwiet u kellhom problemi oħrajn ta' saħħa anki wkoll fis-saħħa mentali minħabba l-abbuż tax-xorb. Sinjura tgħidilna jiena om ta' żewġ subien illum għandhom l-età tagħhom, però tinkwetan il-biċċa xogħol il-barijiet huma magħluqin għaliex qegħdin jiftehmu bejniethom, jixru l-flixken tax-xorb, jixorbu u mbagħad imorru along it-triq. X'bajt ngħidilhom u anki wkoll għedittom il-inċempel il-pulizija imma jgħidli jien kif ħadd ikkonvinċ kif ħadd ikkonvinċihom ġuventur ta' 19 u 21 sena. Hemm bżonn iktar alternattivi u hemm bżonn li dawn l-alternattivi jidhru viabbli, mhux jidhru ċuċati, mhux jidhru għal cowards. Tajjeb, hemm bżonn illi dawn l-alternattivi jidħlu fil-kultura tagħna. Eħe, m'għandniex kultura
Tajjeb jiena wieħed minn dawk li ngħid illi ir-roadblock m'għandux jibda fis-satejta fil-għodu, ma r-roadblock għandu jkun hemm fis-sitta meta inti sejjer tixrob. Mhux inti ma tixrobx u toħroġ nadif. Lantana m'għandux ikolli nagħtu l-multi, lantana m'għandux ikolli l-pulizija twaqqaf in-nies u naqbdu n-nies tajjeb illi xorbu, lantana għandu jkun isma tixrobx u ma ħerġin in-nies kol. Mumma drivers tajjeb mingħajr mhumiex taħt l-effett ta' droga. Aħna hekk nieħdu pjaċir jekk ma jinstabux in-nies taħt l-effett ta' droga u l-alkohol, mhux jekk jinstabu. Lantana m'għandux għall-inqas dak ovvjament aħna setqa qegħdinhaw biex ngħinu n-nies. Ovvjament il-pulizija u dak li huwa l-infurzar tal-liġi għandu rwol differenti. Però aħna nixtiequ li jsiru ħafna test u kulħadd jinstab nadif. Mhux isiru erba test u naqbdu wieħed u tnejn u tlieta minn dawn l-erba li jkunu saru. Għaliex dak il-messaġġ tagħna ma wasalx. Aħna ridna li joħroġ kulħadd jieħu pjaċir u jirritorna lura mhux taħt l-effett tal-alkohol. Jiġri lantana dejjem huwa li nwaslu l-messaġġ. Oħorġu ħudu pjaċir bla dubju ta' xejn, però dan ma jfissirx li jrid isir biss bl-alkohol. Dak għandu jkun il-limitu tagħna mingħajr alkohol. No alcohol, no party. Tajjeb, jisul taċ. Ekku, ekku. Do we party without alcohol? Yes. Mike, xaħat et jajdinna l-messaċu interessanti dinija om li jatta jajdinna jek. Hi, Carl. After effect iħor tal-alkohol u li tisbaħ l-għada fil-ħodu b'tarbija illi miħiex ċajta ħajtek tinbidel mill-lejl għannar. Interessanti. Id-deċiżjonijiet kif għedna jiġu impaired ħafna. U deċiżjonijiet ta' ma minn ħanorqdu ser nagħmlu tajjeb ma minn irkibt jew ma minn markibtx biex tkun xi ħaġa sempliċi iktar forsi tajjeb tagħmel differenza kbira. Però kif għedna id-deċiżjonijiet ta' xi ħadd taħt l-effett tal-alkohol mhumiex id-deċiżjonijiet ta' dak il-persuna meta jkun san u mhux taħt l-effett tal-alkohol. Jiġifieri ma nieħux qata biex wara lejla ta' xorb tinduna li ħadd deċiżjonijiet illi ma kinux dawk illi boħob f'sikter kontiħu u xek. U ovvjament kif qed tgħid din is-sinjura l-istess f'inċidenti mhux kollox jitħassar b'daqqa ta' gomma l-għada, mhux kollox tgħaddi l-hangover nixorbu ftit ilma u hekk u isuqaf ma ġara xejn, hemm konsegwenzi li jibqgħu magħna għal ħajjitna u xek, jiġifieri. Ok, l-aħħar messaġġ ħalli konkludu hawnhekk, Karl, għajdu xi ħaġa anki wkoll fuq sewwieqa tal fuq minn 50 sena, kommissjoni għandek hemm semmejt messaġġ ieħor. Għaliex nara ħafna isuqu bl-effett tal-alkohol. Dawk ta' fuq 50 sena jew inkella mhumiex żgħażagħ ukoll għandhom vizzju li jabbużaw għaliex jgħidu u aħna ma jiġrilna xejn, aħna b'saħħitna. Tkellimni għadi wkoll. Dik il-konfidenza żejda u xek Karl li qisu għax jiena tal-esperjenza jiena nista' nagħmel l-affarijiet bajnejja magħluqin. Illi ovvjament ħadd ma jagħmelhom bajnejh magħluqin, imma teknikament il-moħħ tant ikun slowjat illi qed tagħmelhom moħħok magħluq jekk inti. U moħħok magħluq mhux tajjeb biex tieħu deċiżjonijiet fit-triq. Fit-triq moħħok irid ikun miftuħ u sew għal dak li qed jiġri madwarek. Kwistjoni li mhijiex tal-età, Karl, ġifrina semmejt il-telf ta' ħajjiet, meta nsemmu żgħażagħ ta' 24 sena, statistika drammatika, tajjeb. Però il-ħajja ta' kulħadd hija prezzjuża, il-ħajja ta' kulħadd tajjeb tiddependi mill-għażliet tiegħu personali. Għandikx 60, għandikx 90, jew għandikx 20 u għandikx 50. Bla dubju. Għandna telefonata. Għan ħalli ħdu telefonata u nħallik tikkonkludi ta' biex ma nżommux il-minna fuq il-linja. Ħallew. Hello, nsellim ilkom, sinjuri. Nsellim lek jien. Meta bniedem sa joħroġ id-diverti, irid jiftakar, ma jiftakarx fih innifsu biss, irid jiftakar f'dawk in-nies li jħobbuh kemm sa jwaġġagħhom. Jiena għaxt l-Ingilterra, ix-xarba tiegħi dejjem kienet tnejn alkohol u tnejn birra. Ma jiddispjaċini xejn, għax mbagħad meta kont qed nieħu pjaċir u nżomm it-tazza f'idejja kont indur fuq tonic water jew xi tazza lluminata,
biex inkompli bil-kumpanija. M'hemmx għalfejn tisker biex tieħu pjaċir u meta għamiltek jien laqgħet kelli hangovers, mort tax-xogħol fil-għoddu tranquilli s-soltu, ix-xorb mhuwiex is-soluzzjoni biex neħħi dwejja. Laqas biex neħħi l-inkwiet. Ix-xorb huwa għal minnu really mandu rispett għal ħadd. Għax is-sorb mhux għalik biss, ma tiġix tiftakar fi kien nifsek biss. Tiftakar f'dawk in-nies li jħobbu kemm sa twaġġagħhom. Jien nixtieq ilkom il-kumplament tal-fest it-tajba. Lilek ukoll ħabib. U nixtieq ilkom il-ġejt kuntent titsaw paċi. Saħħa sinjuri. Lilek ukoll. Għamilt kumment, għamilt intervent interessanti ħafna. Sinjur kien jgħix barra minn xutna, nafu kemm l-Ingilterra u Mastretti u pajjiżi oħra. Jien niftakar. Xi 18 sena ilu kont mort l-Ingilterra ntqajt ma Malti li kien jgħix l-Ingilterra u aħna bdejna nieħdu xi drink niftakar dak iż-żmien u huwa beda juhu xejn għalilna ma u ma tarax mela tridi nispiċċa ħażin. Bodi li nistretti ħafna, is-sinjur qal li kont nieħu dak li jiena nista' nieħu anki wkoll bil-liġi tal-Ren Unit per eżempju, imma qatt ma kellu hangover kien imur għax xogħol normali. U dejjem ħagost u qatt ma mel-ħsara l-ħadd. Għaliex jekk inti ħadd drink fil-bidu tas-serata Karl kif qal tajjeb dan is-sinjur, u mbagħad komplejt b'xarb xorb ieħor li mhuwiex alkoholiku, tajjeb inti tista' tajjeb jgħaddi biżejjed ħin biex dak l-alkohol tkun ħdintu u l-ġisem ma jiġix taħt stress dak l-ammont ta' alkohol li jrid jipproċessa. Ma jekk għamilt erba' sigħat u ma waqafx tieħu alkohol, ovvjament il-livell tal-alkohol tiegħek kif tlaq mid-dar. Tajjeb, kif taqsizzawni mill-post fejn kont qed iddeverti biex ma nsemmux bis-sidjar. Tajjeb, ovvjament ħajkun għadu mola s-semma dak il-ħin u ħajdum sa anke l-ġurnata ta' wara biex il-ġisem ikissru kollu dak l-alkohol li jkun hemm. Jiġifieri bla dubju ta' xejn, mezzi għaw għaw ħafna, tajjeb, importanti li dak li jkun jirrealizza li b'dik il-ħaġa jkun qed iħobb anke ta' madwaru ħallina naqgħad. Il-messaġġ tiegħi wkoll ma dan is-sinjur illi deċiżjoni tajba tiegħu fejn jidħol l-alkohol qed teffettwa lin nies kollha ta' madwaru apart il dak li hemm fit-triq illi forsi ma jiġix minnu ma jafux. Imma ovvjament xorta rridu nispettaw il-ħajja ta' kulħadd, però id-dieqa ta' dawk ta' madwarna wkoll tiddependi mid-deċiżjonijiet tagħna meta aħna ovvjament nixorbu wkoll. Mike, nirringrazzjak ta' il-festi tajba li lek il-familja u l-kru kollu tal-Fundazzjoni Ħarsin Soċjali. Tajjeb ħafna, ciao. Grazzi, ħabib. Kemm ħadd gost nitkellem ma' Mike, bravo ħafna fuq dan it-tip ta' suġġetti mhux fuq l-alkohol biss, ma għandu esperjenza u tuħu gost hux vera illi tisma' dawn il-kummenti verament pożittivi. Mela, tixrobx u soq l-aħjar tixrob xejn? Tibqa' mal-familja d-dar, relax, tajjeb. Please tawdux tamlu dawn it-tip ta' parties, smajna l-autoritajiet jgħidulna mhux imbilli ġej il-vaċċin ħajgħaddi kollox. Jekk kollox jimxi sew għandna mill-isbaħ 6-7 xhur biex kulħadd jitlaqam, kulħadd. Ngħidu aħna 70% ta' ċittadini Maltin u għawċin 80%. Aħseb wara, wadri wieħed irid ikun naqra kawt ta' wadri ħalli ma nkobblux inkabru. Il-problemi li għanna, ekonomiċi, difikultajiet fis-saħħa mentali tagħna, psikoloġiċi. Biża mingħand ħafna nies li speċjalment bil-anzjani tagħna. Mella, ħammorru għal riklami, però qabel ħanisimgħu lil Andre Riu, dan huwa sur mast per eċċellenza. Huwa violinista pjuttost imma huwa sur mast u x-shows tiegħu jkunu kbar ħafna. U l-ikbar dispjaċir li għandu din is-sena u li ma jistax jagħmel dawn it-tip ta' kunċerti għaliex hu jispeċjalizza f'kunċerti ta' kull tip, imma tal-miliet jagħmel tour ta' xi 20 ġurnata minn post għall-ieħor jagħti l-pjaċir in-nies, speċjalment f'dawn il-festi sbieħ tal-miliet u l-ewwel tas-sena. Wara nisimgħu din is-silta mużikali riklami kif niġu lura it-tabib Frank Portelli. Wara ħanitkellmu fuq l-atrite flimkien mat-tabib Frank Farrugia. Sal-ħamsa, sija kollox fil-kumpanija ta' xulxin, bqaw magħna.
Wetkom li ħajibda jkun mana ta' spiss u Dr. Frank Portelli aċċetta l-istedina l-illum għal-dar boħra jkun mija. Nsellim lek, Dr. Portelli. Nsellim lek, Karl, nsellim l-semmija u telespettaturi tijakon. Napprezza ħafna, kif nħabru li ħatkun għawinti, nibdew nirċevu ħafna u ħafna messaġġi. U anki b'kolbdejt inkelme kat li Karl, għaw għadġ kbira l-informazzjoni, ux vera. Iva. Għaw għadġ kbir. U palissa edin, għaw zviluppi kbar. Anka tobba, għadu kem batli messaċ tabib, għalli xidirlek minn di. Hemm tabib Malti, l-Australia, ngħidilkom x'inhi għax għalli tista' tgħid x'inhi. Tabib serju ħafna. U dan għal jekk ikolkom bżonn iktar vaccines. Jien għandi ditta u n-negozjajt magħha li jagħtuhom komet kos. Imma ovvjament. Dina irridu jkunu approvati fl-Ewropa. Issa l-Awstralja qed jimxu għal rashom ukoll. L-Awstralja għamlu ħafna avvanzi, imma daw il-prodotti ma nafx li huma magħmulin l-Awstralja. Imma insomma ġifieri hawn ħafna interess anke minn kulħadd. Ovvjament, għadha kemm ċempliti sinjura, mhux se nagħti dettalji għax għad li kont se nċempillek fuq left living. Għad li ma stħajt. Għad li għax jednuħu l-kimoterapi, għad li użgur jindu għamen jen. Law innet meta tkun marit, mandekx minn xiex tisti. Inti ma mux tisraq, inti kont sfortunatu, għabditek marda. Jiena il-knowledge li nafjen, dak li nafjen, sanatiju lek, gratis. L-informazzjoni biex nipruvaw nejnu il-minu madur. Jisset, toħx tisti għaj. Għax isandek xie stigma, meta kont żgħin, meta xi ħadd kien ikollu TB, dak iż-żmien kien ikun hawn. Kien hawn numru dak iż-żmien, meta kont żgħina, kien jgħidqod attent għax għandu TB. Imma ma tistax tibqa' bl-istigma. Allora minħall-COVID ikollu stigma, laqa' xejn. Laqa' xejn. Min kollu minħall-COVID ħa marda. Ħa marda mhux tort jew. Ħafna drabi ma tkunx tort jew. Forse ma konċ taf bizzejje xandek tagħmel. Imbagħad fortunatament nafu illi almenu 90% minn nies li jieħdu l-COVID. Ikollhom ċerta protezzjoni, mhix perfetta, imma jkollhom immune system iktar b'saħħitha, kollhom iktar antibodies għal ħamis xhur almenu. Allora ma jfissirx li tagħmel li trid tillaxka l-istess di fuq il-vaccine. Mhux għax issa sa tasal il-vaccine kulħadd jagħmel li jrid. Dak huwa żball kbir. L-ewwel ħan nitkellem ftit fuq il-vaccines. X'qegħdin naħsbu. Tinsewx li aħna ma konna nafu xejn. Se ngħidlu ħadd ma kien jaf xejn fuq il-marda. Għax konna nafu li ma virus hu. Illum qed naraw riżultati mill-vaccines. Pereżempju, li tiddefendik li inti tagħmel l-antibodies u tiddefendik, dak huwa żgur. U meta ngħidu pereżempju tiddefendi 90%, ċi tfisser? Mhux lili tiddefendi 90%, lili jew tiddefendini jew ma tiddefendinix. 90% huwa minn numru ta' nies li nagħtu. Jiġifieri jekk jien għamilt mit vaccine, mit pazjent differenti, design minnhom sa jkollhom immune system ipprimjata u qed tagħmel l-antibodies iktar. Mhux jien għandi 90% u għandek kulħadd għandu 90% lejn. Jiġifieri jkun hemm percentaġġ illi xorta ma jagħmlux an immune response. Mhux il-vaccine importanti, ifhmuha din. L-immunization importanti, jiena billi għandi l-vaccine taħdem xi ma taħdemx issa jgħod. Imma 90% taħdem. Li tiddefendi lili taħdem. Li ifhmuha din li jien ma taqbadniex il-marda. Imbagħad hemm xi ħaġa oħra li aħna interessati. Jekk jien ħadd il-vaccine. Jina nistan nibqa' nxerret il-marda u risposta jidher li iva. Billi inti tkun ħadd il-vaccine ma jfissirx li ma tistax issir carrier. X'jiġifieri di? Il-carriers jiena mill-bidunet kontattilkom kemm huma importanti dan nies. Asymptomatic carriers huma nies li huma b'saħħithom għandhom immune system tal-ġen. Ma jomordux, jiġu infettati. Jekk jatas jew jisol jew jitkellem jaja titajjar il-mikrobi. Però huma jkollux sintomi.
u qegħdin naħsbu lill-vaccine tagħmilna hekk. Jiġifieri lill-individwu tagħtih ċerta immunità. Imma ma jfissirx li jirnexxila li l-kulħadd il-kull wieħed minna ma tħallinix inxerdu l-marda. U di importanti għalina. Għax il-vaccin aħna natu għal żewġ raġunijiet. One biex nipproteġu lil dak l-individu, ovvjament. Mela jiena kien qiegħed friskju, mela jiena frontline worker u qiegħed friskju li nintaqgħek ma' iktar nies li għandhom il-marda mela nista' noqogħda jien u mbagħad nista' xerrida. Imma t-tieni parti l-oħra li jien ma jxerritx il-marda, dika għadna m'aħniex ċerti. Għadna m'aħniex ċerti li twaqqaf it-tixrid tal-marda. Jiġifieri rridu nirsistu ħafna biex inġibu il-herd immunity, mela allura dak ifisser, ifisser illi anke meta l-vaccine tibda titqassam. Ma jfissirx li inti tista' tagħmel li trid, li toqobla maskra pereżempju, għax għal lavorja inti tkun difiż, xorta tista' xerret il-marda. Hekk naħsbu. L-istudju hekk qed juru. Tinsirux, illum għandna l-lefen xek. Dina tletti jemi l-Ingilterra li bdiet tingħata, issa l-Ingliżi ddeċidew li jsiru guinea pigs, insomma. U bdewha qabel għandhom emergency license, m'għandhomx liċenzja regolari. U issa bdew ħirġin ċertu affarijiet. Jiena kontattilkom fil-bidu, kien hemm minn bidu jikkritikani tiġaw jitkaża. Issa mettew Pfizer, kemm kbira Pfizer, u ditta serja Pfizer. Mela, studji fuq tfal taħt l-età ta' 12 u studji fuq tfal taħt l-età ta' 16 m'għandhomx. M'għandhomx għandhom ftit, m'għandhomx numri. Mela allura issa qed jgħidu. Issa x'qed jgħidu issa anke l-European Medical Agency, anke l-Ingilterra, il-vaccin s'issa mhux rikkomandata li natuha lill-tfal taħt is-16-il sena. Jista' jkun li tkun hemm. Imma sissa mhijiex irrakkomandata. Number one. Illum ħareġ statement ieħor fuq nisa pregnant jew li jistgħu jkunu pregnant jew jistgħu jsiru pregnant għadha mhijiex rakkomandata. Għaliex? Għax m'hemm studji. Mela dawk huma diġà żewġ kategoriji. Sewwa, jiġifieri irridu nimxu aħna mhux nitkellmu b'mod iktar ġenerali, ovvjament iktar ma joħorġu riżultati iktar inkunu nistgħu nkunu ċari. Irridu ċertu, per eżempju, del-pazjent li għadha kemm ċemplet. Irridu nimxu case by case. Mela, ħan nitkellem b'mod ġenerali. L-ewwel ħan nitkellem b'mod ġenerali. Mbagħad meta jkun hemm diffikultà, jew titkellmu mat-tabib tagħkom u saqsuh. Jew tibgħatu li messaġġ, titlu Facebook, tibgħatu li messaġġ, jew fuq it-telefon, eċċetera. Per eżempju, jekk inti qed tieħu kimoterapi, huwa hawn numru kbir ta' nies qed jieħdu l-kimoterapi. Qed ngħidu dal-aħħar tliet xhur, dal-aħħar sitt xhur. Mela din il-pazjent għadha kemm ċemtet li għalli għandi ħalqi kollu bisluħ, x'inhi dan l-effett tal-kimoterapi. Il-kimoterapi ma tagħmilx distinzjoni, toqtol iċ-ċelloli kollha, kull min qed jimmultiplika toqtlu. Mela inti f'ħalqek, ħalqek ifiq malajr jekk inti taqsam xuftejk jew tigref il-sinek. Ifiq malaj, tlet tim, erba jifiq. Għax iċ-ċello li qed jimmultiplika malaj. Allora meta qed tieħu l-kimoterapi, wieħed mill-postijiet l-iktar li tweġġa' inti tagħmel ulċeri żgħar sin ġo ħalqek. Għaliex? Għax hemmhekk l-iktar li qed jimmultiplika. Mela inti xi tfisser li hemm effett kbir tal-kimoterapi. Issa, jekk inti qed tieħu kimoterapi, qed nitkellem mod ġenerali. Tista' tieħu vaccines? Ir-risposta skont li ma vaccine. Dan rridu ngħidulhom in-nies. Jiġifieri vaccine, pereżempju tal-herpes, tal-Foco di Sant'Antonio tal-affarijiet, ma tistax toħodha. Ma tistax toħodha. Għax dik tkun live vaccine ma tistax toħodha. Alla voglia tkun attenuated. Issa hemm minnhom il-ġodda x'ingredix isimhom illi huma recombinant. Daw kiena najt tista toħodhom, għalla volja it-toba Malta għadhom mhumiex ċerti. Imma jien najt dik hija safe toħodha. Għalhekk tittajt case by case,
per esempio tal-mizis, ma sax toqoda. Imma tal-influenza, l-lum, il-moderni, fejn il-virus huwa jgħidu lu split maqsum biċ-ċiet ikun tal-virus. Provided li s-soltu toħodha u ma tagħmilekx deni, tista' toħodha. Però jekk inti fil-fatt qed tieħu l-kimo, jien ngħidlek issa stenna ftit. Stajt ħadd qabel, imissa jekk qed tieħu l-kimo bħal dis-sinjura, ma rridx joqgħod nispjega aktar għax qed tisti. Onestament, sinjura, m'għandekx għal fejn tisti. Qed tieħu l-kimo. Irringrazzja l-bambini li għandek 90% chance dil-persuna, għandha 90% chance mill-marda li għandha li ġib kura definittiva. Kieku ġraddi 20 years ago, 30 years ago, kont mod skup. Jiġifieri saru avvanzi kbar, saru avvanzi kbar. Aħna n-nies li imsika nabadhom kanser, hemm riżultati tajbin immens. Jiġifieri ma tridx taqta' qalbek, ma tridx taqta' qalbek. Imma meta tiġi kwistjoni ta' vaccines, irridu nitkellmu case by case. Kulħadd titara kaut liema vaccini. Vaccin li ħadkun virus imkisser, vaccin li ħajkolla RNA, mRNA, skont liema vaccin tkun. Ok, Dr. Portelli, ħanihdu imqar ftit telefonati għaliex naf li kunaw min jixtieq li anke wkoll dawn qed jagħmel konoxxenza tiegħek u jkellmek. Għalqu l-volum tat-televiżjoni, sinjuri, ħalli nkun nistgħu niftehmu. L-ewwel telefonata għal Dr. Frank Portelli. All righty. Hello. Hello. Kar qabel xejn proset tal-programm u proset id-Dr. Portelli ħadli waħda mill-mistoqsijiet irrispondija. Li għandi nfoma u ntiħu l-kimo imma li ma nistax nifhem li ma waħda i tal-Covid bax inti qedta ki tkun maqsuma u mhix ma nifhimx fuq dan l-affarijiet inti taħseb li nista' noħodha issa għadni nieħu l-aħħar erba. Dik waħda u nixtieq insaqsik ukoll għal min għandu organizing pneumonia. Dan jista' joħodha iva jew le għax ma nistax naqbad it-tobba kulħadd iħawwad u lilek nafdak. Okej. Għaliex tinsewx illi meta inti toħu vaccine inti għalfejn toħodha biex tistimula l-immune system tiegħek biex tagħmel antibodies. Kwaħat jifhem għadi, mela jiena tawni il-vaccine, tawni unbat ħatt il-booster, biex jistimulaw l-immune system tiegħi, il-sistema ta' difiża tiegħi, l-armed forces. Ma jkunux ta' Malta, l-armed forces tiegħi. Jistimulhom, titrejnjhom biex oġi jiġu jiġġieldu. All right. Meta qed tieħu l-kimoterapi xi tkun qed tagħmel inti? Tkun qiegħed tvaxxi l-immune system. Mela, x'hemm x'jista' jiġri? Number one, il-vaccine tista' ma taħdimx. Dika number one. Okay. Hello? Mela, għattinna għattinna li tissama taħdimx u minħabba li l-immune system tagħna tkun baxxa. Mela, mela inti qed tieħu l-kimo. Il-kimo qiegħda tagħmel il-breaks fuq l-immune system. Kun qed niċemplulu ta' li jiġri huwa li jkunu qegħdin iċemplulu l-Dr. Portelli fuq l-istess device u allura hemmhekk ikunu qegħdin jaqtawna. Okej, kompli dot. Il-vaccine qiegħda tipprova tistimula mela snin għandi karozza qed tafsilha l-break u l-gas. Allora mela ċ-chances huma li jekk tieħu vaccine waqt li qed tieħu l-kimoterapy, mela number one, il-vaccine hemm ċans li ma taħdimx. Dika number one. Number two, jekk il-vaccine tkun semmejt tal-herpes, tal-measles, ikun fiha xi ħaġa li tkun virus high. Ma tistax toħodha għax hija perikoluża. Jekk tkun vaccine ta' influenza fejn il-virus illum madux ħaj huwa split, jekk il-vaccine kienet taqbel miegħek,
Tista toħda, pero jina tal-opinjoni, jew toħda qabel ma tibda l-kimo, jew toħda wara li tispiċċa l-kimo. Biex tagħtiha ċans taħdem sew. Jiġifieri kull pazjent għandu storja tiegħu u tittiġi analizzata. Issa dik ta' njumuna dik ħaġa oħra. Jekk għandek inti jew kont bagħti jew xi darba kellek pneumonia, il-luma u vaccines, tajbin immens. U dawn ikunu s-saqsi tabib, jgħidlek. U dawn ikollhom miktub 13, 24, 30. Dak ġifieri, kemm tkun b'saħħitha, kemm il-tip ta' mikrobu għandha ġo fiha. Iktar ma jkunu għol in-numru, iktar aħjar. Imanka 13 li żar waħda tajba wkoll. Iġviri dika valla pena saqs it-tabib tajdlu jiena kelli pneumonia sitxur ilu, sena ilu, sentejn ilu. Tajt noħoda dika m'hemm l-ebda dubju illi tagħmilek il-ġid, jiġifieri dan huwa jista' joħodha, joħu tal-vaksin tan-pneumonia. Il-vaccines biex kulħadd jifhem jiena favur il-vaccines, però rridu nittestjawhom sewwa. Jiġifieri jiena favur tal-polio. Jiena favur tal-BCG, tal-TB. Daw, erdu il-mart, l-smallpox, bekk eridnija, il-mumps, il-measles, il-rubella, il-vaccines tirpilhom, memx mediċini li tista' tirbaħ lil daw il-viruses. Dr. Portelli għandi devices tiegħi mifqugħin bil-messaġġi, però hawn messaġġ li laqatni. X'għadet jgħidilna hekk, jekk il-vaċċin qiegħda biex tiddefendik milli tieħu l-virus, imma mhux qiegħda biex ma tmexxix il-virus, jekk ikollok membru tal-familja li ma jistax juhu il-vaċċin. U inti tkun ħadtu l-vaċċin, imma xorta waħda tista' iġġorr il-virus u taddih lilha jew lilu. Hija xi ħaġa komplikata ma perikoluża dot. Iva, għadna ma nafux 100%. Imma l-ewwel riżultati qed juru li lilek tagħtik id-difiża, imma ma tagħtikx garanzija li inti ma xxerritx il-virus. Issa ħa naraw għax dawnna s'issa ftit eluf hemm illi qed nanalizzaw, meta issa li bdew l-Ingliżi huwa on the 8, tlettijiem jiġifieri, fit tlettijiem diġà bdew irġin ċertu affarijiet. Pereżempju, ħaġa li nsejt insemmi. L-Ingilterra kien hemm tnejn min-nies frontliners li jaħdmu fl-NHS. Li jaħdmu fl-NHS. U daw kellhom ħafna allerġiji, it-tnejn minnhom kienu jġorru jgħidu l-epipen. L-epipen ikun fiha epinefrina, adrenalina, illi pereżempju daw in-nies kienu allerġiċi għall-peanuts, aw minnu allerġiku għall-peanuts. Jekk jieħu karawetta jaf imut, jintefaħ, ma jkunx jista' jieħu n-nifs, taqbdu sifier azma. Jekk ma jkollux dil-binna li tagħtih injection dak il-ħin. Allura x'qalu? Min ibati minn allerġiji severi m'għandux jieħu il-vaksina issa. Normalment tagħmel allerġija inti għax fil-vaksin ikun hemm dak li jgħidulu preservative. Biex jippreserva ma jħallex jiddeġenera l-RNA ta' dan il-virus. Pfizer ħarġu statement, għallu aħna ma minniex preservative, ma jistax ikun hom mhux preservative, xi ħaġa fiha l-vaccine, xi ħaġa fiha. Imma daw tant hemm sigriti kummerċjali, ma jitkellmux. Il-European Medical Agency il-bira ħekkjawha biex jisirqu l-dokumenti u serqu l-dokumenti ta' Pfizer. Għax din hija kulħadd irid jagħmel dil-vaksin. Għaliex taqla ħafna flus. Jekk inti tagħmel dil-vaksin, jiġifieri dak il-persuna tork, tabib tork jgħix il-Ġermanja li huwa wieħed mill-owners tal-kumpanija BioNTech. Dak għamel partnership ma' Pfizer. Daġi wieħed mill-iktar nies sinjuri qabeż lir-Reġina tal-Ingilterra. Mela l-Imperu Ingliż daqa biża. Ġieħ David ġien Bill Gates. B'invenzjoni waħda, ara kemm hemm flejjes kbar
Iġifri Pfizer qed jgħidu li huma bijgħu l-production kollha tagħhom sa Ġunju tas-sena d-dieħla. Bijgħuha kollha. Dak kollu li jistgħu jipproduċu, iġifri għadha laqas hija approved. U da ġa bijgħuha kollu. Qed jibjgħuha minimum bit-$20. Immaġna inti tbih 1 billion. Daħħa ġa 20 billion. Tad-darbit tal-darbit iktar milli tipproduċi Malta f'sena. Alright? Għalhekk daħlu fl-uffiċċji il-Medical Agency jiena kuntatt, ejja nirsistu, għax hekk qabel kienet l-Ingilterra, u jiena kuntatt, ejja nirsistu nġibuha Malta. Konna nistgħu nagħmluha Malta. Imma ħadu inna Holland, u qiegħda Holland. U rnexxilhom daw, rnexxilhom minn ir-reġistra dal-dokumentazzjoni. U serqulhom id-dokumentazzjoni kollha tal-Pfizer. Jiġifieri it-trade secrets dawk li jgħidulhom trade secrets. Serquhomlhom. Issa minn serqhomlhom ikun jaf jagħmel il-vaccine u stess. Dr. Portelli għandi dan il-messaġġ huwa direttament għalik. Ħanajdulek biex ħanisma' l-opinjoni tiegħek kważi kważi se tgħid personali. Karl. Nixtieq jekk jogħġbok nistaqsi jekk issa joħodha l-vaċċin bla problemi Dr. Fern, Dr. Charmain u fuq kollox Dr. Farrugia. Għax ninsab, naqra konfuż. Bla affarijiet li wieħed qiegħed jaqra fuq l-internet u jisma fuq it-televiżjoni inkluż fil-programm tiegħek, mela jekk mhux kollox mhux ċert, għalfejn iridu noħduha din l-imbilka vaċċin. Sewni l-lum irġibejt xi 10 minn dawn il-messaġġi, isaqsu lili li x'għandu ħodha jien. U jiena bdiem kawt f'daw l-affarijiet. Mela inti m'intix marit u jien se nirrakkomandalek l-intik mediċina biex ma timrax. Mela x'irid inkun ċert jiena. Inti m'intix marit, għax ara jekk inti marit jien nis-sogra antik mediċina, għax int marit. Mela jekk jien għandi pazjent quddiemi u da sa jmut, jiena lest nipprova kollox. Għax jinkella sa jmut. Imma jekk inti m'intix marit, jgħidu lu primum non nocere. First, do no harm. Tagħmel x'sara. Mela jiena rrid inkun ċert illi l-vaccine mhux ma jkollix tqabdek ġeħta ras u tifjammalek ftit fejn tajnik l-injection u jkollok ħajta deni, dawk mhumiex reaction serji. Dawk. Imma pereżempju kien hemm tip ta' vaccine għamlet kellha complications fin-nervitura. Jgħidu la transverse myelitis. Waħda biss imma kellhom. So mhix sinifikanti jekk wieħed biss kellu ma jfissirx li ġiet bil-fors bil-vaccine. Imma di tal-allerġija jekk kienu tnejn u immedjatament wara li tawhom l-injection. X'irrid ngħid fuq din? Bħalissa daw il-vaccines iridu number one, il-policy qiegħda tkun li trid toħodhom f'ċentru. Ma tistax tagħmilha x'imkien fejn m'hemmx faċilitajiet fejn m'hemmx faċilitajiet biex tirċievi treatment jekk inqalgħu xi complications, mela dik importanti. Dawk it-tnejn min-nies li jaħdmu fl-NHS, dawk kienu qegħdin faċilità fl-isptar u mala jġabuhom ftaħħom għax tawhom it-treatment u qed ifiqu, qed jgħaddilhom jiġifieri ma se jiġrilhom xi. Mela allura trid tkun f'ċentru. It-tieni qed jgħidu mhux tieħu l-vaccine u titlaq lem. Trid toqgħod hemm 15 minutes. Jiġifieri dak dan mhux jien qed ngħidu issa, qed jgħidu u tittib hemmhekk 15 minutes. Għalfejn, biex jekk inqalalek xi ħaġa inti jkun hemm l-għajnuna. Mela dina number one. Issa inni x'ħan noħodha jiena, jiena kontattilkom. Mela il-vaccine toħodha day one. U mbagħad tittieħu booster on day 21. U mbagħad tibda taħdem, tibda taħdem mill-ewwel, hemm mill-ewwel ġimgħa. Imma wara 28 days tkun qed taħdem sew. Mela l-Ingliż jibdew fl-8 of December. Mela sas 6-7 of January ikonna dea ċara x'inhuma il-complications ta' din il-vaccine. Dika dea ċara. U mbagħad hemm dak li jgħidulu l-42-day rule. Jiġifieri jekk ikollhom joħorġu l-complications, 99% joħorġu in the first 6 weeks. Mela aħna
sakemm tiġi l-vaccine u tibda titqassam. Ngħidlek jiena jkun għadda biċċa minn Jannar u nkunu nistgħu nkunu nafu iktar x'inhu ma' complications. Jiena nikkalkola illi sa nofs jiena jdu sa Valentine's Day sal-14 February ikonna dea ċar fid-dinja kollha li ma' vaccine qiegħda taħdem u x'inhu ma' side effects u x'nistgħu nagħmlu u l-min nistgħu nirrakkomandawha, etc. Dr. Portellina, rrid it-tnejn fl-erb nerġa' nagħmel kuntatt miegħek jekk ma jimpurtax. Għaliex għandi ħafna messaġġi u jkollna ċans iddaħlu aktar telefonati. Napprezza ħafna tal-kontribuzzjoni tiegħek ta' u nirringrazzjak tas-support li tagħti lil dan l-istazzjon u lili personalment. Nirringrazzjak. Xorta, kulħadd vaccine u mhux vaccine, nibqgħu għaddejjin kif qegħdin għaddejjin bħalissa. Grazie ħafna, Dr. Portelli. Mela, mużika, ftit mużika qasira, ħal namlu kuntatt telefoniku viżiv malaj l-aħħar 25 minuta fil-kumpanija ta' Dr. Frank Farrugia ħan nitkellmu dwar l-arthritis. Ibqgħu magħna, inkunu magħkom dalwaqt. Naqra atmosfera tal-miliet permess ta' Andre Riu ġi Gilbel su issa miaj għandi lil Dr. Farrugia. Nsellim lek Dr. Farrugia. Nsellim lek, kif għandna kara? Aħna nasabu tajbin iżuħal. L-ewwel ħaġa li staqsejtek dwar l-ingravata. Dejja bl-ingravajiet sbieħed. Huma tat-tatax bil-maskla. Kemm huma sbieħ. Ma ek, dilettant tal-ingravajiet? Ħafna. Isma, warajk xed nar għandek ritratt ta' Madre Teresa hemm? Eżatt, fil-1992 kont iltqajt magħha. Vera kont iltqajt magħha? Very close ġifieri. Interessanti kienet. Hi kienet tfakkarni fiż-żija għax hi mara sempliċi. Ma kienx ġifieri xi waħda timponija jew hekk. Sempliċi kull ma tgħidlek itlob. U hi kienet eżempju għax kienet tgħin bl-azzjonijiet tagħha ġifieri, il-kelma tagħha kienet il-ħajja tagħha. Dr. Portelli, ħan orbot dak li qed tgħid anki wkoll mal-professjoni tiegħek. Il-professjoni tiegħek hija ta' tabib.
inti għamilt weda miegħek innifsek u m'Alla illi tagħmel minn kollox biex kemm jista' jkun tgħin lill-pazjenti li jkunu ma jifilħux miġuajn. Kemm fil-karriera twila tiegħek din il-professjoni tagħtek sodisfazzjon? Ħafna. Min dejjem kelli l-ħajra li ngħin, I mean meta kont 12-13 kienet jew nsir qassis biex ngħin jew tabib. U spiċċajt biex għażel tittini waħda. Ġifieri kelli ħajra mmur fil-missjoni, imma sissa għal ftit ta' żmien mort, forsi quddiem qatt ma jista' jgħid xi hemm fil-futur. Imma dik li tgħinni xi ħadd li naqqaslu l-uġieħ jew tagħmlu l-ħajja aħjar l-uġieħ bla ma trid ġalek ħares lejn il-ħajja b'mod iswed. I mean, l-uġieħ qabdek depressjoni. Nħajja pass biex jkun hemm min jgħidlek aħjar imut mill-inkompli ngħid dan l-uġieħ, tifhimni? U meta jien nnexxielek, mhux dejjem jien nnexxielek, imma meta jien nnexxielek tħossok ferħana għal dak li jkun li nneħħitlu l-uġieħ li nnexxielek issolvilu l-problema. Inti persuna li mażmien bqajt titla' konferenzi barra minn Malta tistudja, tinvesti f'apparat mod xjentifiku. Dan aktar iġelek illi tista' tagħmel aktar faċli li tgħin aktar pazjenti, hux vera, bit-teknoloġija tal-lum il-ġurnata. Eżatt. Kif kont qed lek darba l-oħra. Il-qoddim mhux il-bogħod ħa nippruvaw nagħmlu studju biex nuru l-stem cells juru l-pazjenti li jbatu bil-fibromyalgia. Infatti qed insaqsu għal l-Ethics Committee tal-Università biex ituna go ahead u at the moment qed nagħmlu recruitment tal-pazjenti ġi trattament li ħajnata b'xejn li jiswu ħafna flus imma xorta ħajnata b'xejn. Għax naf li ta' trattament hemm percentaġġ kbir ħajjmu biex il-ħajja ikunu jistgħu jgħixuha aħjar. Qed tfhimni ħatkun fl-opinjoni tiegħi a breakthrough fit-trattament tal-fibromyalgia. Ovvjament l-stem cells diġà nafu li jgħinu minibati bl-artrit. Reċenti ħarġu studies, meta-analysis ta' studji li saru li wrew li fil-każ ta' uġieħ fil-każ ta' funzjoni, fil-każ ta' moviment, l-stem cells fl-artrita tal-koppa jgħinu, ġifhem l-evidenza ċara issa li jgħinu li għadha mhux ċara huwa fil-regeneration tal-cartilage, għalkemm hemm studies li juru l-volum fil-cartilage jeżdied, dik hija xi oħra li qed isiru aktar studji fuqha. Saru studji wkoll li juru li l-stem cells tax-xaħam fil-każ tal-artrita huma aħjar minn tal-mudullum, jiġifieri mill-stem cells li tieħu jew mid-demm jew mill-bone marrow jiġifieri. Il-problema ovvjament tal-artrita hija li ħafna nies taffetwalhom il-ħajja, taffetwalhom l-istil ta' ħajja ma jkunux għadhom jistgħu joħorġu mid-dar. Ovvjament għandna trattament tibda bil-painkillers, physiotherapy, exercise, tonqos bil-peace, imbagħad jeżistu l-operation, ġifieri dik li tbiddel il-koppa. Fil-każ tal-artroskopi saru studju li juru tagħmel l-artroskopi tagħmel fizjoterapi wara sena r-riżultati jkunu kważi l-istess. Ġi ħafna drabi l-artroskopi fil-każ ta' trattament tal-artrita ma tantx ħaturi differenza kbira. Ovvjament imma l-operation li tbiddel il-koppa hija efficienti, hija effikaċi, hija l-gold standard. Hemm każijiet fejn ma tistax issir. Jew xil-pazjent tibati bil-qalb, jew bil-pulmon, għandu problemi mediċi li l-lokju ġenerali ma jkunx jista' jagħmlu. F'dan il-każ l-stem cells jgħin ħafna. Hemm nies li jibżgħu jagħmlu l-operation, jibżgħu jordu, ġifieri hija operation li tirrikjedi l-lokju ġenerali.
l-stem cells jitluf dakil lok fejn inti tista' dak li jkun tgħin. Għax hija proċedura li m'għandekx għalfejn torqod. M'għandekx għalfejn torqod allura complications tal-opju jista' jkun hemm. Din hija xi ħaġa vantaġjuża li qed tgħid li inti biex tagħmel stem cells m'għandekx għalfejn titraqqad. Iżda l-lopju ħajkun lokalizzat probabbilment u ġvera, wadiri jkun local l-anesthetic. Eżatt. Jiġri hija xi ħaġa fejn inti għandek local anesthetic u ma jkollok bżonn torqod. Dak huwa l-vantaġġ tagħha biex inti kull ma tagħmel tieħu ftit xi ħammiża under local anesthetic. U l-stem cells biex ħam jiġu injettati ġewwa l-koppa. L-studies urew li bħala complications compared mal-placebo m'hemmx problemi, ġifieri dak huwa approvat xjentifiku, u reċentement ħareġ meta-analysis tal-studies kollha li saru li wera li effettiv fl-uġieb u fil-funzjoni tal-ġok tal-artrita, ġifieri trattament issa l-evidenza qiegħda hemm. Ovvjament qed issir aktar riċerka biex numru kemm disservi. Ħafna mill-studies diġà ilhom li saru iktar minn sentejn, jiġifieri, jien għandi esperjenza ta' min ilu 8 snin li għamilha u għadhom ngħidu ġieħ. Jiġifieri ikun hemm nisservi ħafna snin, jiġifieri. Imma ovvjament iktar l-istudji ma jkun hemm żmien fuqhom, iktar ħajuru l-effiċjenza ta' din it-tip ta' terapija. Kemmu taħseb li huwa importanti li nibdew kmini nagħmlu dawn it-tip ta' trattamenti fis-sens li jekk aħna naħsbu li għandna xi tip ta' uġieħ li huwa relatat ma' mal-attrite pereżempju. Kemm huwa importanti li aħna naffiċinaw professjonisti bħalkom bħalek biex naraw jekk hemm il-mezz pereżempju biex dak li jkun jista' jagħmel xi trattament partikolari fosthom l-stem cells. Aħjar milli kikun ħallu ħafna pereżempju wadiri min jaf bil-sistema u beda kmini jagħmel da trattament huwa ta' benefiċċju? Ovvjament l-istudji għalhom ma sarux, imma ovvjament in-naturali jgħidlek inti għandek xi ħaġa li kellek inġiri u fejqta iktar malajr mill-li ħallejt iż-żmien, ovvjament il-fejq għandhom ħajkun aħjar. Ħafna mill-istudji saru fuq artrita li diġà żviluppat ed avanzata. Ovvjament jekk inti għandek xi ħaġa iktar fil-bidu għandek iktar ċans li l-fejq ovvjament ħajkun aħjar. Ġewwa l-Amerika jsiru ħafna trattamenti fuq injuries l-atleti, l-stem cells. Għandna xi telefonata. Iva, għandna telefonata, dottore. Ħanieħdu telefonata. Ħalew. Ħalew, tismani? Televizjoni, please. Sennalu, għed tismani? Għed nisimaw, ktajd inna. Ħalew. Ħalew. Għed tismani? Għed nisimaw. Jiena għal-doktor Farrugia, għal-professur Farrugia, kjoġbok. Jesset jisimaw, ktajd inna. Ħallini nsaqsih mela. Prof, jiena doktor Farrugia. Jien għandi età ta' 85 maluqin issa, 85 years maluqin, tajjeb, u diġà miktub għalkemm fadalli, li ddeċidew mill-kelli artri, issa se jagħmel li knee change, se jagħmel li tal-irkoppa. Knee replacement ħarbit tal-irkoppa. Issa, u għadhom ma batux għalija, insomma, minħabba l-affarijiet forsi situazzjoni tal-istari u hekk u għet intawal. Taħseb li ta' 85 plus di tal-stem cells niflaħa li jom li namilla għax kultant najt aħjar nibqa' kif jiena għax naf kif jiena għax nimxi normali u data mama jom kella dal-stem cells jagħmlu li effett fuq l-età li għandi. Nistenna minn għandek risposta. Grazzi ħafna, thank you. Grazzi. Grazzi ħafna. Mistoqsija interessanti li jagħmel is-sinjur, illa għaliex ħafna nies jgħidulek isma' jien għandi l-età, jien niflaħa li hija l-operazzjoni, jien nimxi ta', forsi għandi xi ftit uġieħ imma nimxi. Biex tagħmel inni replacement fija naqra skarriċ dwar kif inhi, wadiri mhix biex ħaġa hekk. X'taħseb fuqha?
l-stem cells memx età, I mean, t-menki għadek ħaj, t-istat għamida, għaxi jikul ma t-dekie, di t-jihu ftit xaħam bizza. L-ikbar wahda jgħata 96 li għamil t-jina ġiviri, għamlet il-ħib u marret ta' jibħafna. Ġiviri, età memx problema, għax fil-sens din jgħax ħaġa għandir local anesthetic. Ovvjament xi ħadd iġi għall-lokju ġenerali biex bidel il-koppa trid tkun ċert li m'hemmx problemi mediċi. Fimni, imma fil-każ tal-stem cells m'hemm l-ebda problema l-età. Fimni, jekk ġifieri il-pazjent m'għandux problemi xorta tista' ssir, anke jekk ikollu element ta' heart failure, l-unika ħaġa jekk tħu l-warfarin jew l-aspirina tkun titwaqqafha għal ftit jiem qabel il-proċedura biex ma titbenġiex. Ok, naħseb li hija xi ħaġa interessanti li qegħdin ngħidu u nisperaw li anke intom qegħdin isseguna bħalissa tas-sija llum fil-kumpanija ta' xulxin. Dr. Farrugia, il-fatt illi l-stem cells illum il-ġurnata għadu forsi mhumiex daqstant rikonoxxuti, mhux rikonoxxuti, kif qatt inti l-aħħar darba jista' jkun l-istadiż illi saru b'mod skorrett u mhux daqstant b'mod korrett. Aw ħafna nies jixtiequ din l-alternattiva għaliex xejn ngħidwa kif inhi, kif qal dan is-sinjur biex tagħmel intervent, mhijiex faċli ewwel qed tittieħu l-loppju, it-tieni mbagħad tittirkupra. Tarak ma rnexxitx. Voldi li hemm xi tip ta' konsegwenzi. Ħan iħdu telefonati u mbagħad inħallik anke twieġeb għal dak li għatlek. Għal u l-volum ta' televiżjoni ħalli jkun jista' jismakhom sew, Dr. Farrugia. Hello fuq il-koppa. Hello. Hello insellim lek. Ejbiwa, fuq il-koppa, l-istess. Għajtitna. Fuq il-koppa, għajt tkellem. Hello. Ok, importanti tajdilom Manuel li għal u il-volum ta' televizjoni. Ta' għallin kun istaw niftiemu. Hello. Hello. Għajdinna, Habib. Jena, imbati ħafna bl-artrita. U bħalissa jgħat, id-dajja man kux nista' narfaħħom u sobaja man kux nista' nara u niftaħ. La' dam ta' dajja fil-ġnub jiġawni ħafna. Issa, meta mur, sirt nibza mis-sodda, x-pirkazu namlu matmatullu l-ġurnata, nħosni mux ħazin. Kif noqod bil-qada jgħu nkalla mur fil-sodda, nibdew uġieħ kbir. U nibla ċerta painkiller biex nistriħ. Kif jarġa t-mulli x-ismu jarġa jibda l-uġieħ. X-nista namel, ekki uġbok. Thank you, nisemmak fuq il-television. Grazie ħafna, Habib. Dottore, fidejk. L-artrita, il-problema tagħha ġifieri hija li x'intuża l-ġogi wara ħajkollok l-after effects għax l-għadam jibda jħok. Ikun hemm min il-problema tal-ligamenti allura jagħmel isħana tgħinu. Imma jekk ikun problema ta' innifissa infjammazzjoni tal-artrita ħafna drabi l-ksieħ jgħin, jiġifieri li ikun hemm xi nefħa fil-joints jew hekk. Il-ksihjajn, jiġifieri dak li jkun jista' jipprova trial and error jara li ma jgħinu. Fil-każ tal-istem cells tal-idejn hemm jgħinu wkoll. Imma ovvjament tista' tibda bil-painkillers, anti-inflammatories, f'na drabi l-istem cells tħallija as a last resort wara li jkun ipprovajt kollox. Mhux għax ma tistax issir first line. Imma ovvjament tittara wkoll x'tip ta' artrita għandek. Ix artrita ta' rheumatoid, ix artrita ta' osteoarthritis, għandi x'ta' tsamma l-gotta, ġifieri tittamel diagnosi tagħha eżatt hemm x'tip ta' artrita hu. Ħafna darab li żommhom sħan jew forsi tapplika l-kesħa wara jkun hemm m'intejn ukoll. Ġifieri mhux kulħadd ħajkun l-istess. Kombinazzjoni kont qed titkollmu fuq il-COVID qabel, il-kumpanija tal-Pfizer u BioNTech kienet propja qabel ma bdiet tagħmel il-vaccine, kienet qed tuża tip ta' gene therapy u stem cells biex titratta il-kansers. Ġifieri tuża tip ta' ġenetika biex tagħmel forma ta' stem cells li jattakkaw il-kansers, ġifieri biex toqtol il-kanser qabel u mbagħad ma żvijat
għal biex nagħmel il-vaccin kontra l-COVID. Għax it-tip ta' teknika kważi hija l-istess ġifieri. Ovvjament warbet il-kanser għal issa u attakkat ġifieri il-BioNTech marret biex ipproduċiet il-COVID li għandna ġifieri. Għadna online u xek suppost, Wilfred. Ok, probabli babax xaħġa jiena. Ok, all right. Mela, risqib il-mod lejt mim din il-sessjoni. Dr. Portelli, bida li għanna telefonat uħra, Wilfred? Għax trift il-kuntat miħak u kolla kabil kamera. Sorry, Dr. Farrugia. Knift il-kuntat, Wilfred. Għanna telefonata. Ok, hello. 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 Sallim lek. Hello. Hello. Titbaxxit il-volum ta' televizjoni, Habib. Baxxit kella l-xej. Hello. Jiet, refġi mitfi. It sound. Hello. Għajdinna, għajdinna. Et tismani? Et tismani? Hello. Okay. Jina għandi 81 sena. U imbagħad bil-kopti l-istess bl-artrite. U għallu li biex jibdlu li jagħmlu knee replacement. Issa. Jina qed ninkwieta ta' xejn, għax minnis meta nisma' lilek li tgħid bl-stem cells li tista' tfiq biha. Kif nista' nagħmel biex nikkuntattjak ħalli tgħid nitkellem. Ok, ftemna, mela, tibżax ħalli d-dettalji tijak u namlu kuntat miħak. Dr. Farrugia, xinu l-proċedura, vol diri dak li jkun, kif jistajinata dan it-trattament? Hemm xi proċess qabel irid jgħaddim xi test, qabel irid ikollu xi ċertu, ma jkollu ċertu kundizzjonijiet? Spjegana daqsxejn. Basikament, ġifieri, meta inti ħadd tasal għal trattament, l-ewwel dejjem tibda tagħmel id-diagnosi, ovvjament, X-ray, forsi MRI, testi tad-dem, imbagħad tibda bit-terapija normali, tipprova tonqos mid-biż, eżerċizzju, fiżjoterapi, tibda bil-pain killers, qed tifhimni jekk jgħaddilek u l-ħajja tgħixha normali tistenna. Qed tifhimni. Fil-każ fejn inti ħadd biddel il-kopa. Fil-każ tal-stem cells, ovvjament jekk tagħmilha meta l-artrita għadha fil-bidu jew moderata, dejjem riżultat jkun aħjar. Imma jekk inti tasax biex tbiddel il-kopa jew tagħmilx l-stem cells, jekk inti kontrollat mill-mediċini u l-exercise bil-fizjoterapi, tista' tistenna. Qed tifhimni jekk il-ħajja qed tiġi affettwata, qabel kellek l-option li tbiddel il-koppa. Hija operation li tirnexxi, imma ovvjament għandek hija operazzjoni, għandek l-oppju ġenerali, għandek daqsxejn ta' rehabilitation wara. Illum għandna l-option li tista' tagħmel l-stem cells. Hemm ukoll il-PRP, hemm ukoll il-injections tal-hyaluronic acid, hemm injection tal-isteroids. Fil-każ tal-isteroids, riċentement kien hemm xi studju li juru li jistgħu jżidu l-artrita, ġifieri, għalkemm huwa ħolu ġieħ. Ġifieri, l-options dejjem qed jiżdiedu, mhux jonqsu, ġifieri trattament tal-artrita dejjem hemm xi jsir. Il-problema hija li hemm ħafna nies li joqogħdu jissapportu lu ġieħ u jgħidulek m'hemmx tagħmel nissapport tiegħek. Ma jekk qed jaffettwalek il-ħajja, jekk qed jagħmlek depressed, qed tifhimni. Kellem l-speċjalista tiegħek u inti tagħżel one of the options. Tifhimni jkun hemm min jgħidlek isma' jrid biddel il-koppa. Mhijiex operation ħażina, anzi. Il-problema hija li ħafna drabi minn barra l-artrita ikollok il-ligaments ukoll fjammati tal-madwar, ikollok il-muscles għajjenin tal-madwar, qed tifhimni. Għawalek ħafna drabi jkun hemm min jagħmel l-operation tal-koppa jbiddel il-koppa jagħmel waħda tal-metall. Xorta jibqalu l-ġie, għax ikollu l-ligament fjammat ukoll. Allura l-operation mhux imma tkunx innexxiet, imma jkun hemm dak ngħidu l-ġiw il-patoloġi, ġifieri patoloġija aktar minn waħda. Fil-każ tal-stem cells ħafna drabi jgħin sew l-artrita u sew jgħin il-ligamenti.
Okay. Dr. Farrugia, nixtieq ngħidlek grazzi ħafna, imma skadilna il-ħin ħadd goss ħafna li għalġajt għamilt kuntatt magħna. Jekk Alla jrid fil-ġimgħat li ġejjin nerġgħu nintaqgħu u mill-ġdid nawguralek il-kumplament tal-jum it-tajjeb u happy weekend u l-festi t-tajba lilek u l-familja ta'. Grazzi ħafna. U grazzi tas-support li qed tagħtil dan l-istazzjon. Napprezza ħafna. Thank you. Grazie għamek l-Dr. Farrugia. Illum kenna program interessanti ħafna, mhux vera. Għamilni wkoll, għamilna din il-ġimgħa wkoll fil-kumpanija ta' xulxin. Nhar it-tnejn ħanerġa' nkun magħkom fl-istess ħin għall-ħabta tan-nofsija għall-edizzjoni oħra tal-programm tagħna F Living Show. Nixtieq nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja lil Wilfred, lil Manuel u lil kulħadd u lkull min għena biex stajna ntellgħu dan il-programm. God bless you, happy weekend. Ciao.